Eżis Ħuti. Eżis Ħuti. Is-Sibt u l-Ħadd li ġejjin se nżur Malta. F'dik l-art imdawla sejjer pellegrin fuq il-passi tal-Apostlu Pawlu li hemm ġie milquh biħlewwa li ma bħala wara li safa nawfragu fil-baħar huwa u jivvjaġġa lejn Ruma. Għalhekk dan il-vjaġġ apostoliku se jkun għalija l-okkażjoni biex nerġa' lura lejn lejjun tax-xandir tal-Vanġelu biex insir naf personalment komunità nisranija bi storja millenarja u ħajja biex niltaqa' man-nies tal-pajjiż li jinsab fil-qalba tal-Mediterran u fin-nofsinhar tal-kontinent Ewropew. Illum iżjed minn qatt qabel impenjat biex dan il-poplu jilqa' tant ħutna li qed ifittxu kenn. Sa minn issa insellem mill-qalb lilkom Maltin u Għawċin kollha. Nirringrazzja lil daw kollha li qed iħabirku biex iħejju għal din iż-żjara. U nitlobkom ilkoll takkumpanjawni bit-talb tagħkom. Dawn huma kelmiet li wassal propju fl-aħħar udjenza li kellu fil-Vatikan il-Papa Franġisku li minn hawn u ftit tal-momenti oħra, minn hawn u ftit tal-ħin ieħor se ikun propju wieħed minna, wieħed minn dan il-ġens Għawċi hawnhekk ġewwa dan il-misraħ ta' Pinu. Sinjuri, ħanisma' ċabċipa kbira minn għandkom kollha li qegħdin hawnhekk. Merħba, grazzi lilkom kollha li ġejtu ġewwa dan il-misraħ sabiħ tas-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, santwarju li huwa tant tal-qalb l-Għawċin u l-Maltin kollha. Qegħdin nistennew biex ftit mumenti oħra jasal hawnhekk fostna il-Papa Franġisku illi għażel lil Malta u lil Għawdex biex propju anke f'dan iż-żminijiet daqsxejn diffiċli iwassal messaġġ lid-dinja kollha propju minn din in-naqra ta' gżira tagħna. Mirjam, miegħek nixtieq nagħmel tislima wkoll lil dawk il-ħafna eluf ta' nies li qed isegwuna mid-djar tagħhom fosthom inselmu lill-anzjani u lil persuni oħra li ma setewx ikunu magħna, kif ukoll lil persuni li jinsabu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin ukoll li għalunna li qegħdin f'kollegament magħna biex isegwu wkoll il-messaġġ li sejjer jagħtina Papa Franġisku minn ġodan il-misraħ. Tislima wkoll speċjali tmur lill-emigranti kollha li llum permezz tal-medja soċjali, il-page ta' Djoċesi ta' Għawdex, il-page tas-Santwarju, qegħdin ukoll magħna maqudin hawnhekk biex jagħmlu din l-esperjenza li propju ħanamlu aħna minn hawn u ftit tal-ħin ieħor meta propju dan il-bniedem kbir Papa Franġisku sejjer ikun hawnhekk fostna f'dan il-misraħ. Iva, sinjuri, minn ħina l-ieħor se nkunu anka qegħdin f'xandiriet diretti kif tistgħu taraw fuq dawn iż-żewġ screens kbar illi għamilna propju ġudan il-misraħ, ġifieri minn ħankunu nafu eżatt il-Papa Franġisku fejn wasal fil-vjaġġ tiegħu lejn Għawdex u aħna wkoll nkunu nistgħu immexxu bil-programm tagħna li ħejjejna għalikom illum. Li se jiġri huwa dan iktar tard meta il-Papa Franġisku anka jasal hawnhekk ħdejna fil-misraħ tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, se naraw ħdieħel hawnhekk ħdejna bil-Pope Mobil, hemmhekk irridu naraw il-bnadar kollha li għandna hawnhekk u l-imkatar jixxejru ħanippruvaw nagħmlu prova malajr. Ħanaraw il-bnadar kollha u l-imkatar kif sejrin. Anke min qiegħed fit-triq hemm wara. Kif sejrin nagħtu merħba lil Papa Franġisku. Proset! Tajjeb. Se jkollna magħna wkoll il-Victoria Scout Group, l-Xara Scout Group u l-Girl Guides illi se jkunu skjerati hawnhekk biex anka huma jagħtu laqa sabiħa lil Papa Franġisku għal dawk kollha illi se jkollhom bżonn minn mument għal ieħor
forsi umu minn postom huwa importanti illi titolbu l-għajnuna tal-ushers. Għandna ushers illi qegħdin f'punti diversi hawnhekk ġewwa l-misraħ, importanti li ħadd ma jqum minn postu u jimxi għal x'imkien ieħor mingħajr l-għajnuna tal-ushers. Ovvjament fis-sija importanti meta Papa Franġisku jkun hawnhekk magħna huwa iktar importanti hemmhekk biex ħadd ma jqum kemm jista' jkun minn postu. Ekku Mirjam, teknoloġija, il-mobiles. Ekku, waqt iċ-ċelebrazzjoni ta' talb importanti li ħadd ma juża l-mobiles jew jittieħdu xi ritratti dan biex ma ntelfux mill-ambjent ta' talb li rridu noħolqu waqt iċ-ċelebrazzjoni jmexxija mill-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Ħaġa aktar importanti huwa li nixtiequ ngħidulkom li waqt din iċ-ċelebrazzjoni importanti li nakkumpanjaw u ninaqdu mal-kor Djoċesan taż-żgħażagħ li ilu għal dal-aħħar jipprepara għal din il-miġja taż-żgħażagħ u flimkien magħhom inkantaw. F'dan il-momenti ħankunu qed nagħmlu provi tal-innijiet, innijiet li jafhom kulħadd, innijiet li ilhom jinstemaw biex flimkien xi jiġi il-Papa inkunu nistgħu nipparteċipaw b'mod sħiħ anki u nitolbu permezz tal-kant. Għalikom nibdew bl-ewwel innu Ibqa' Magħna Mulej, il-kor ta' Djoċesi taż-żgħażagħ. L-ewwel waħda. Fit-triq sibna niġru mifxula bl-nafu tas-sew fejn sejrin. Ġejt fostna u l-bqija mxejt magħna fi qlubna ħassejna mħeġġin. Intelma li tlaħmet għalina sirti kien għandilu bil-ġur. Magħna Mulej u għal-innu propju li għadu kemm tagħna il-kor taż-żgħażagħ ta' Djoċesi. ċabċipa kbira lil kor li sejjer ikun qed janima din iċ-ċelebrazzjoni u jferraħ lilna flimkien mal-Papa Franċisku f'dan il-kant tant sabiħ u melodjuż. Tajjeb li nsemmu li l-kor huwa taħt it-tmexxija ta' Dorian Portelli u magħhom illum u inaqdu wkoll il-Kordja String Quartet flimkien ma' Jacob fuq l-arpa, fuq il-keyboard Antwan Tewman mbagħad għandna fuq il-percussion lil Jamie Buttigieg kif ukoll tajjeb li nsemmu lil Lejmi Rapa li tat l-għajnuna tagħha kollha waqt il-preparament
arranġamenti għal dan l-avveniment tal-lun waqt il-provi li kien qed jagħmel il-kor. U dak huwa propju l-innu illi se nkunu qegħdin nisimgħu meta l-Papa Franġisku jasal hawnhekk fil-misraħ u jidħol hawnhekk ħdejna. Ġifieri waqt dak l-innu importanti li nsellmulu, nxejru, ngħidu viva il-Papa Franġisku, imma dak daqsxejn iktar tard. X'se jiġri wara li jasal hawnhekk ħdejna? Il-Papa Franġisku se jidħol fil-Bażilika u imbagħad jgħaddi anka biex jidħol minn ħdejn l-artal prinċipali għal kappella ta' ġewwa is-santwarju. Hemmhekk se jilqgħu ir-rettur tas-santwarju ta' Pinu, Dun Ġerard Buħaġar, u il-Papa Franġisku se narawh ibus is-salib. Ekku Mirjam propju il-Papa ħajkun pellegrin kif inkunu aħna. Ħajidħol iterraq kif interqu aħna minn żmien għal żmien u niġu f'dan is-santwarju, oażi ta' paċi, oażi ta' ferħ ukoll, għaliex le. Imma min jaf kemm il-Madonna anki missirijietna għalet grazzi propju minn dan il-post. U propju il-Papa ħakun qed jilqa' s-sejħa tal-Madonna stess minn meta deret il-Karni Grima u għaltila semet kelmet l-Karni Grima, u kelmeta bil-lingwa tagħna u għaltila ejja u ejja. U dak ukoll li sejjer ikun qed jagħmel il-Papa Franġisku minn hawn ftit tal-minuti oħra. Imbagħad se nkomplu il-programm tagħna meta l-Papa jkun hawnhekk fostna billi se nisimgħu ukoll innu ieħor din id-darba innu tas-sena Marjana kien inkiteb propju għas-sena Marjana meta il-motto kien tibżax tieħu għandek lil Marija lura fl-2019. Dan l-innu bil-lirika ta' Francesco Pio Attart u l-mużika ta' Joe Formosa kien propju tkanta l-ewwel darba biex ġiet iċċelebrata fil-Knisja f'Għawdex l-okkażjoni tal-400 sena anniversarju tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu fejn hemmhekk ukoll kien istema l-ewwel darba u għal din l-okkażjoni issa nkitbu anka żewġ strofi speċjali għall-okkażjoni tal-Papa hawnhekk. Tajjeb li nsemmu li l-arranġament mużikali ta' dal-innu sabiħ ukoll sar minn Pamela Bezzina. Għalikom l-innu tas-sena Marjana, l-Kor Djoċesan. Sabiex tkantaw magħna. Smajna ukoll dan l-innu sabiħ illi inkiteb propju kif spjegajna fl-okkażjoni tal-400 sena anniversarju mill-inkwatru ta' xbija sabiħa tal-Madonna ta' Pinu. Tajjeb li nkomplu nagħtu spjegazzjoni ta' ser ikun qed jiġri meta propju il-Papa sejjer jingħaqad hawnhekk fostna Mirjam. Iva, fil-fatt il-Papa Franġisku imbagħad la darba jidħol fil-kappella. Jidħol fil-kappella se jagħmel it-talb privat tiegħu u it-tlet Ave Marijiet illi il-Madonna kienet talbet lill-Karni Grima fit-22 ta' Ġunju tal-1883. Minn dakinhar lawn dan il-post baqa' jara eluf kbar ta' nies ġejjin b'devozzjoni kbira ukoll propju minn dak iż-żmien li Karni Grima semet din is-sejħa. U aħna għandna nħarsu lejn l-eżempju tal-Papa Franġisku u bħalu kemm jista' jkun għaliex le kuljum dawn it-tlet Ave Marijiet ngħiduhom għaliex il-Madonna bekk tkun magħna jum wara liħor fil-ħajja tagħna. Aktar il-qudiem ħanaraw feature dwar dan u dwar l-istorja wkoll ta' Karni Grima u ta' Pinu. Imbagħad il-Papa Franġisku se jqiegħed il-warda tad-deb fuq il-xbija tal-Madonna ta' Pinu. Niftakru illi lura fl-2010 meta l-Papa Benedittu kien hawnhekk fosta wkoll ġewwa s-Santwarju ta' Pinu, anzi l-inkwadru ttieħed fuq il-fosos meta l-inkwadru ttieħed fuq il-fosos kien anke qiegħed din il-warda tad-deb u issa għal darba oħra se nerġgħu naraw li l-Papa Franġisku qiegħed il-warda tad-deb ukoll fuq il-xbija
mirakoluża nsejħulu għajek tal-Madonna ta' Pinu. Tajjeb li jinsemmu wkoll li l-udjenza mhijiex biss hawnhekk preżenti fuq dan it-suntir fuq ġewwa dan il-misraħ, imma wkoll hemm aktar persuni li jinsabu qegħdin ġewwa is-santwarju, preparati u lesti biex jilqgħu ukoll lil Papa Franċisku. Fil-fatt dawk ukoll nies fit-toro u kollu ekku nixtiequ nselmu wkoll lil dawk li forsi ma laħqux il-biljetti imma xorta jnaqdu magħna qegħdin fit-toroq madwar Għawdex jistennew b'ħerqa u b'ferħ kbir il-miġja propju ta' Papa Franċisku. Kont qed insemmi qabel li l-Knisja bħalissa nies vulnerabbli, nies persuni b'diżabilità u oħrajn li forsi għandhom diffikultà ta' mobilità li ħajselmu lil Papa Franċisku propju wara li Papa Franċisku jinżel mit-talb tiegħu minn ġewwa il-kappella. Ħajkun mument naħseb sabiħ u eċitanti wkoll. Qegħdin naraw fuq l-iskreens tagħna illi fil-fatt il-Papa Franċisku beda bil-vjaġġ tiegħu lejn il-gżira tagħna għal Għawdex. Jinsab ħireġ mill-port il-kbir ta' Għawdex. Xeni majestużi tal-port Kommoventi wkoll, xi ħaġa surreali li persuna bħal Papa Franċisku, raġel li jinspira, raġel mexxej, mhux mexxej biss tal-ispiritwalità tagħna, ta' dak kollu li aħna nemmnu fih, imma wkoll naħseb jien li huwa leader li jinspira id-dinja mondjali u dak li jkun għaddej minna minn żmien għal żmien. U fil-fatt fuq lirika ta' Dun Gerard Buħaġar u mużika ta' Joe Formosa se nisimgħu innu li huwa adattatissimo għal palissa. U għal palissa mena. Għax jismu lejn is-santwarju ta' Pinu. Flimkien il-kor. Flimkien. Li sejjer jitkanta wkoll f'din iċ-ċelebrazzjoni lejn is-santwarju ta' Pinu. Sinjuri, permettulna biex anka forsi ngħidu kelmtejn lil daw kollha li hawn ħafna minnhom illi inaqdu magħna hawnhekk fil-misraħ u fit-toroq li waslu lejn is-santwarju ta' Pinu illi ma jitkellmux bil-lingwa tagħna. Fil-fatt għadhom kemm qalulna li kien hawn grupp ta' nies mill-Arġentina u minn Spanja wkoll li ġew minn kmieni filgħodu u jixraqilhom ċafċifa biex ukoll iselmu flimkien magħna l-awċin lil Papa Franċisku ilhom minn kmieni filgħodu kważi kienu reqdina hawnhekk fuq it-suntir biex jagħtu merħba sabiħa wkoll flimkien magħna. A very warm welcome to all of you non-Maltese speakers who are here with us today. Thank you for joining us for this special occasion of Pope Francis' visit to Gozo and to this beautiful church that is so very precious to us Gozatans and all Maltese. Thank you for being here with us, and may God bless all of you as well. And we hope that you will enjoy all the beautiful music and the beautiful words that we are waiting eagerly for Pope Francis to send to us today.
Inkomplu bl-ispjega mbagħad tar-rit ta' ċelebrazzjoni li sejjer isir fuq barra wara li l-Papa joħroġ mis-santwarju sejjer ikun hawnhekk preżenti propju fuq is-sedja tiegħu fejn sejra titmexxa din iċ-ċelebrazzjoni, ikun hemm ir-ratt tas-salib, it-tislima tal-paċi, imbagħad l-isqof ta' Għawdex jagħti l-messaġġ tiegħu ta' merħba lill-Papa Franċisku. Dan sejjer ikun bit-Taljan imma aħna se nkunu nistgħu insegwu minn fuq l-screens il-kliem u l-messaġġ li sejjer ikun qed jagħti l-isqof ta' Għawdex. Wara l-kolletta it-talba li jgħid il-Papa imbagħad ngħaddu għal 3 testimonjanzi. 3 persuni minn Għawdex impenjati fil-ħajja ta' Djoċesi tagħna sejrin qed ikunu jgħidu lill-Papa x-xhieda tagħhom ukoll l-esperjenza tagħhom. U hemmhekk naraw il-Papa Franġisku kemm huwa Papa li huwa qrib in-nies, kemm iħobb jisma', kemm huwa dejjem lest illi jgħix dawn l-esperjenzi umani. U Papa uman ħafna. Papa illi vera qiegħed qrib in-nies u qrib il-popli kollha tad-dinja. Wara se ngħaddu imbagħad biex nisimgħu il-Vanġelu illi intażlet silta propju adattata anke għal din l-okkażjoni speċjali. Ninsabu fi żmien ir-Randan u ftit ġranet il-bot mill-ġimgħa mqazza allura kien propju is-silta ta' Marija taħt is-salib miktuba mill-Evanġelista Ġwanni minn kapitlu 19 li taqbel ukoll għal dak li qed ngħixu bħalissa dan iż-żmien partikolari liturġiku tas-sena. Eżatt. Wara imbagħad li nisimgħu il-Vanġelu, il-Papa Franġisku se jagħmel id-diskors tiegħu, se jkun diskors importanti ferm, speċjalment f'dawn iż-żminijiet diffiċli li għaddejja minnhom id-dinja kollha mhux biss aħna forsi għax Ewropej qegħdin viċin l-Ewropa nħossu id-tbatijiet viċin tagħna, però sfortunatament id-tbatijiet jeżistu mad-dinja kollha u l-Papa llum se jkun qed jagħmel diskors speċjali illi tajjeb illi kollha kemm aħna nisimgħu u nsegwu mill-qrib ħalli nimxu anka mal-kelmiet illi jixtieq iwaslilna il-Papa Franġisku. Fil-fatt xtaqt nagħmel punt biex din iż-żjara jista' jkun ma tkunx żjara li ġil Papa u telaq u ma tkunx ħallit il-frott. Dawk kollha li jixtiequ jixtarru aktar il-kitbiet tal-Papa għandna ħafna mezzi llum fosthom insemmi l-website laikos.org li kull dokument li jikteb il-Papa, kull udjenza li jkollu jkun hemm xtejdu la bħalissa, il-translation taħħa bil-Malti għal dawk kollha li jkunu jixtiequ anki jisegwu dak li jkun qal il-Papa. U jkun sabiħ għax il-Papa jitkellem ħafna favur l-umanità, jitkellem ħafna favur dawk in-nies li huma fil-periferiji u jsejħilhom u li mhumiex inklużi fis-soċjetà tagħna. Inħallu għalih illum niġifieri wkoll u aħna kollha nistennew il-messaġġ li propju sejjer jagħtina il-Papa hawnhekk ġewwa gżiritna. Eżatt, wara imbagħad dan kollu fil-fatt wara r-riflessjonijiet li se jħallilna l-Papa Franġisku se ngħaddu mbagħad biex nisimgħu innu ieħor fejn se nkunu qegħdin ma' Marija infaħru lil Alla ta' dak kollu li jagħmel magħna. Il-Magnificat jew il-Kantiku ta' Marija. Għalhekk nisimgħu dan l-innu flimkien. Ruħi tfaħħar. Jesus
U dak kien l-innu ruħi tfaħħar fuq mużika ta' Peter Paul Sammut u sa dan it-tant edin inkomplu fuq l-screens tagħna naraw il-filmati sbieħ tal-Papa Franġisku illi bil-mod il-mod qed iħalli l-port il-kbir ta' Malta biex jibda triqtu lejn il-gżira tagħna ta' Għawdex. Il-programm ikompli imbagħad wara li nkunu smajna dan l-innu b'xi ħaġa speċjali ferm. Veru, di tkun xi ħaġa. Din se tkun xi li ħaġa ħatemozjonana illi żgur. se temozzjonana bil-fors għaliex flimkien se ngħidu it-talba tal-missierna, Flimkien però mal-Papa. il-Papa Franġisku se jibdija u bil-lingwa tagħna, bil-Malti. Għalhekk ikun mument importanti li kollha kemm aħna ninaqdu miegħu u ngħidu it-talba tal-missierna flimkien. Imbagħad wara ikunu bil-mod il-mod qed noqorbu lejn l-aħħar tal-programm tagħna hawnhekk il-Papa Franġisku jagħti il-barka tal-aħħar u nagħlqu l-programm tagħna bil-preżentazzjonijiet lil Papa Tar-rigali. Franġisku. Propju il-preżentazzjonijiet li sejjer ikun jippreżenta l-isqof tagħna lil Papa t-tifkiriet huma fisem id-djoċesi ta' Għawdex, fisimna kollha. L-ewwel waħda hi xhieda bas-soreljif tal-Madonna ta' Pinu maħduma fil-Ġebel Malti mill-Kavallier Alfred Camilleri Kawki. Imbagħad tifkira oħra hija pittura minn raġel li qatta 6 snin ta' riabilitazzjoni fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. U issa qed ikompli wkoll l-aħħar fażi tal-programm mal-Fondazzjoni Rajs. Dan huwa wkoll artist u pinġa iġbija tal-Madonna ta' Pinu u n-nawfraġġju ta' San Pawl flimkien ma' żewġ refuġjati, wieħed abjad u kren u wieħed ta' ġilda skura. Sa mis-sena Marjana aħna nafu meta l-ewwel pellegrinaġġ lejn ta' Pinu bdiet tinbena din ir-relazzjoni sabiħa bejn ir-residenti tal-faċilità korrettiva ta' Kordin u dan is-santwarju ta' Pinu għalhekk kien xi ħaġa aktar speċjali għal Papa nafu il-Papa kemm għandu għal qalbu lil dawn in-nies, lin-nies kollha insomma x'aħna insejħulu l-annej tal-ħnina talla kemm sabiħa kemm isejħulu sabiħ lil dan il-Papa li tant iħobb lil batut, lil fqir, u jaqbess għal dawk anki ta' bla vuċi. Eżatt, il-Papa Franġisku illi dal-waqt nibdew naraw jersa iktar viċin lejn il-gżira tagħna ta' Għawdex sakemm imbagħad jasal il-mument li kollha kemm aħna qed nistennew illi bil-mod il-mod naraw jasal f'dan il-misraħ. Kollha kemm intom ukoll illi qegħdin hawnhekk magħna illum suppost ingħatajtu jew se tingħataw santa illi tqasmet għall-okkażjoni tal-miġja tal-Papa Franġisku propju hawnhekk fostna U ġewwa s-santa Għawdex. hija dik il-pittura ta' tifkira li sejra tingħata propju Eżatt. lill-Papa Franċisku li għamilna referenza għalija qabel. Eżatt. Ikun wasal il-moment illi bil-mod il-mod imbagħad ukoll il-Papa Franġisku iħalli dan il-misraħ permezz anka jerġa' tal-Pope mobil u jerġa' jgħaddi mit-toroq tal-gżira tagħna ta' Għawdex anka minn ġewwa l-Belt Vittoria sakemm imbagħad jasal l-imġar għal triqtu lejn iċ-Ċirkewwa u din id-darba se jirkeb il-vapur bix-xieraq ta' Pinu. Xi ħaġa żgħira li importanti li ngħidu huwa s-sorpriża li ser jagħti il-kor taż-żgħażagħ Djoċesan lill-Papa waqt li jkunu qegħdin isiru il-preżentazzjonijiet ta' dawn it-tifkiriet mill-isqof tagħna. Iva fil-fatt l-isqof il-Papa Franġisku kolħat jaf li huwa mill-Arġentina. Tifhem is-sentimenti aktar le? Inħossni Inti daqsxejn żgur ġara aktar minna. tiegħu. Ovvjament, l-istorja tiegħi mill-Brażil. Ekku, żgur, Fil-futbol ma naqblux, però aħna neighbors u Fl-ispirtu, xera l-Brażil u l-Arġentina. fl-ispirtu. U biex xera illi illum natu sorpriża żgħira lill-Papa wkoll meta jibda jkun qed iħalli propju dan il-misraħ billi insemmawlu Anja li hija l-qalbu ħafna propju bl-Arġentin. Kero Ġegar ħajkun qiegħed jismaħħa u anka forsi nġibulu l-memorji ta' pajjiżu. Għandi korzità. Nitlob lil kor mena ħajsemmanna dal-linnu. Jaqgħod ma smajtu. Ejja nisimgħu Kero Flimkien. Ġegar. Status che sentire
nisimaw ċabċipa kbira. Proset, sabiħ. Kif qed naraw li Sabiħ. Papa Franġisku Tieres minn port il-kbir. Il-port il-kbir. Biex iterraq lawnek lejn il-gżira tanta ziza lina l-gżira u ċida. ċabċipa, sinjuri! Ħanarawkom, ħanisimawkom. Anka intom li qegħdin hemm wara fit-toroq li iwasslu l-hawnhekk, xejrulna ħanarawkom. Grazzi tal-li ġejtu wkoll biex taraw lil Papa Franġisku. Imma Mirjam, xtaqt nieħu xi kummenti jiena mill-udjenza l hawnhekk xi fisser il-Papa għalihom. Sinjur, xi fisser il-Papa u din il-midja għalik? X'inhu? Min hu Papa Franċesku għalik? Papa Franġisku naħseb huwa ngħidlu r-risposta tal-Ispirtu Santu għal żminijietna. Ktaraħ anke meta tisma' l-Vanġelu jew dak il-kliem li jkun qed jgħid, jisu jġib il-Vanġelu attwali. Ħaj. Anke meta tisimgħu nhar ta' Ħadd, jew nett ikun jisu qed jitħaddet bħala familja u jindirizzani jidna dejjem buon pranzo u hekk. Imma u għandu dak il-bniedem umilta imma fl-istess ħin għandu messaġġ tassew profond. Tassew. Li ċkejken, min hu Papa Franċesku għalik? Għalija huwa kollox huwa li mexxina fil-Knisja u għarrajtana u kieku ma jkun xow il-Knisja ma tistax tmexxi. Interessanti. Aktar kummenti mill-udjenza propju. Minu Papa Franċisku għalik? X'inhu għalik hekk? U forsi tispjegaw koll emozzjonijiet li tħoss palissa waqt li qed nistennew lil dan il-bniedem kbir. Papa Franġisku u l-aqwa awtorità li hawn fid-dinja bħalissa. Il-kelma tiegħu tisboq tal-leaders kollha li hawn bħalissa. It-tagħlim tiegħu sew bl-eżempju. Ħafna drabi bl-eżempju Franġiskan, San Franġis kien jagħmel dawra mal-belt ma jgħidx kelma u kien jagħmel priedka. Imma dan il-Papa jagħmel dan ukoll bil-emil tiegħu, bl-azzjonijiet tiegħu jagħti eżempju jgħallem, imma jgħallem ukoll bil-semmejt id-dokumenti li kiteb. Per esempio jekk nieħdu tlieta biss, Laudato Si, Fratelli Tutti u l-fer tal-Vanġelu, dawn huma manja karta għaż-żmien tagħna li qed ngħixu għaż-żmien li ġej. Tidher li segwi ħafna il-kidbiet tiegħu. X'tara fihom huma kidbiet li forsi huma faċli għalina li aħna huma kidbiet bħal predikazzjoni kollha tiegħu, huma kidbiet li mhux għanqlu l-kuxjenza, imma jħawdu l-kuxjenza. F'dal baħar ta' il-maqijiet ta' indifferenza, il-talim ta' Papa Franġisku ħarrek dan l-maqijiet u qawwi u dak li għandna bżonn. Naturalment, jaf ikollu li għedewa u koll. Imma minn jipritka sewa, jipritka l-verità. Faċilment. Il-verità hija xi kultant tqila, imma l-verità hija sabiħa u jżomna il-koll liberi f'dak kollu li nagħmlu. Xi kultant imbagħtu biex noħorġu l-verità, imma żgur li l-verità hija xi ħaġa sabiħa. Forsi tieħu żewġ kummenti inti wkoll Mirjam minn naħa tiegħek. Hawnhekk hawn iktar nies li qegħdin hawnhekk ħdejna, fil-fatt ġejt ħdejn iż-żgħażagħ jiena. Mela, x'ismek l-ewwel net? Hayley, x'ifisser għalik dan il-Papa? Għalija jfisser il-mexxej tal-Knisja kollha jisu ir-raj u huwa Ġesu qed jagħmel il-parti ta' Ġesu u jgħallimna jagħmel l-isfijiet u għandu bżonn ikun ir-role model tagħna. U għalfejn ħassejt li xtaqt tiġi propju hawnhekk fis-sentwarju ta' Pinu biex tara? Għaliex għandna grazzja kbira li jiġi hawnhekk, għaliex minn daqshekk pajjiżi tad-dinja urid jiġi hawnhekk u xtaqt li hekk inkun parti minn din il-ħaġa sabiħa li qed tiġri bħalissa. Brava, ħafna ċabċipa kbira. Brava, ċabċipa, sinjuri l-dawn kollha li tawna din it-testimonjanza tagħhom u l-ħsibijiet tagħhom dwar dan ir-raġel kbir, dan ir-raġel li propju sejjer ikun magħna hawnhekk ħajaddi minn propju minn qegħdin aħna biex ikun hawn f'nofsna il-koll. Imisna biex ngħaddu għal xi ħaġa aktar mużika sabiħa wkoll li se tkun qed tiġi esegwita waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Papa Franċisku.
Is-salm bħalma żiela tixxenna għan-nixxijiet tal-ilma. Huwa sabiħ li dan l-innu, il-mużika tiegħu kitbitlu Sister Magdalene Kawki li issa hija wkoll il-Madre Ġenerali tas-Surijiet Orsolini li għandna Malta. Mela, fil-fatt sinjuri nisimgħu dal-innu flimkien ruħi għaċċana għalik. Inħeġġukom takkumpanjaw il-kor, tinaqdu mal-kor u tkantaw flimkien. Għalikom il-kor ta' Diocesi ta' Żgħażagħ ruħi għaċċana għalik. Tassew sabiħa, melodija li tixet ukoll dan is-salm tant sabiħ b'arranġament ta' Mariella Spiteri Ċefaj, għadna kemm smajna ruħi għaċċana għalik. Stefan, qegħdin hawnhekk fil-misraħ tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, imma qegħdin hawnhekk għal raġuni waħda biss. Għaliex tant snin ilu Madonna kelmet lil Karmni Grima imbniet il-kappella, l-ewwel kappella żgħira ta' li issa tinsab ġewwa s-santwarju, ma' żminijiet imbagħad inbena anke s-santwarju qed inkomplu naraw kif dan il-post speċjali dejjem qed ikompli jevolvi, dejjem qed ikompli jisbih u iktar u aktar pellegrini dejjem jinġibdu jersqu u jiġu hawnhekk ġewwa dan is-santwarju għaliex propju jħossu il-sejħa li tagħmlilhom il-Madonna ta' Pinu. U naħseb li bħala ġenerazzjoni
għandna bżonn ukoll inkomplu inkabru din devozzjoni u nkomplu immexxu din l-istorja li ġrat snin ilu u li beqgħet b'saħħitha sal-lum għalta anki għall-ġenerazzjoni ta' warajna. U fil-fatt se naraw issa mal-ewwel il-filmat illi qed jgħid din l-istorja kollha mill-oriġini tal-ewwel derit tal-Madonna hawnhekk sal-ġurnata tal-lum ejja naraw dan il-feature flimkien Propju il-Madonna ta' Pinu. Ħaninqatgħu ftit mit-trasmissjoni li għaddejja bħalissa u flimkien ħansegwu dan il-feature li ġie preparat għalina llum biex insegwu anki l-istorja tas-Santwarju ta' Pinu. Ejja, żewġ kelmiet li għadhom jidwu minn bejn ħitan sempliċi ta' kamra f'qajra isejħu lejhom lil bniedem pellegrin jitħabat qalb il-ħalel tal-ħajja. Carmni Grima, xebba mill-arb, lura mill-leliqi wara nofs ta' nar xogħol, tisma' leħen ħirex minn qalb ixquq tal-bib tal-kappella tal-Assunta jew tal-Ġentili kif kienu jafuha u tidħol fuq ponot subajja biex tara mnejn ġej dan il-leħen. Ejt 3 avamerijiet fġieħ 3 tim li ġismi straħ fil-qabar. Dan hu l-wirt għażiż li l-om tas-sema ħallit lill-poplu tagħna minn dan l-imkien qaddis. Il-mibki isqof Nikol Giuseppe Kawki u l-qaddej Alla Dummi Kilattart is-snejn kienu jħobbu jgħidu li minn hawn omna Marija kelmitna bid-djalett Tawċi, l-istess kif għamlet f'deriet kbar f'pajjiżi oħra. Carmni għamlet sena marida fis-sodda u żammet mistura il-ġrajja li seħħitilha fi-22 ta' Ġunju 1883 sakemm ġuvni ieħor mill-arb ukoll Franġisk Portelli fetaħ qalbu magħha u qalilha li lilu wkoll il-Madonna kienet irrakkomandatlu jitlob fġieħ il-pjaga il-moħbija tas-salib fuq l-ispalla ta' Kristu. Il-kelma malajr ġriet u l-kappella xkekna fuq tumbata li sa mis-seklu 15 kienet ilha wieqfa għal bil-ġmil tal-kampanja fil-punent tal-gżira ma damitx ma bdiet tinbidel f'ċentru ta' pellegrinaġġi minn kull rokna tal-gżira. Xmajjar ta' nies bdew iżuru l-kappella tal-Madonna ta' Pinu sabiex jitolbu quddiem il-kwadru li Pinu Gawċi kien ikkummissjona lill-artist Perugino fl-1617, 400 sena ilu. Ek fl-1920 tqedet l-ewwel ġebla tas-santwarju ġdid, xempju mill-isbaħ ta' arkitettura neoromaneska mibni fil-ġebla Maltija li ma tlestix mingħajr fixkil, imma il-Madonna rititu. Wara dedikazzjoni fl-1931 u l-ġieħ ta' Bażilika Moti is-sena ta' wara, waħda mill-eżiż ġrajiet għal dan is-santwarju kienet l-inkurunazzjoni tal-kwadru mill-Kardinal Alessio Lepisier, legat tal-Papa Pio XI fl-1935. Kemm pellegrini ra dan is-santwarju illi ġew ifittxu l-faraġ u l-ken tal-om ta' Alla f'din l-oażi ta' Slim. Ma dawn fis-26 ta' Mejju 1990 innaqgħet ukoll il-Papa San Giovanni Paolo II daħal fil-kappella jqim il-Madonna u wara li jċċelebra l-quddiesa fuq dan it-tsuntir poġġa madwar rasa 5 tikwiekeb debija. Ftit xhur wara, it-titjira tal-Papa lejn it-Tanzanija kellha tagħmel inżul ta' emerġenza fl-Ajruport Internazzjonali ta' Ħalluqa. Giovanni Paolo II ratħajr lil Madonna ta' Pinu li ħelsitu mill-periklu tal-mewt kif ixet wieħed mill-ex voto. Anki Benedittu XVI rid juri imħabtu lejn il-Madonna ta' Pinu. Għalkemm iż-żjara tiegħu f'pajjiżna fl-2010 ma kienx tinkludi lil Lewdex, imma dakinhar il-kwadru jittieħed fuq il-Fossos tal-Furjana fejn fit-tmiem il-quddiesa il-Papa poġġa warda tad-deb qudiema u stidinna nitolbuha bħala sultana tal-familja. Sentejn ilu fis-sena Marjana, Omna Marija f'dan il-kwadru tagħha ħarġet iżżur ukoll il-parroċċi Awċin biex kif dejjem għamlet tistidinna għand Bina Ġesu. U issa minn hawn ftit ieħor il-Papa Franġisku wkoll dieħel pellegrin bħalna fuq dan it-suntir imħaddem il-mużajxi tar-Rużarju sabiex jitlob f'dan is-Santwarju Nazzjonali Marjan u jqim dik li l-isqof illum Kardinal Mario Grech isejħilha l-eżes ikona reliġjuża tan-nazzjon tagħna.
fil-grazzja inti mimlija islim għalik il-mulejmija imbik ħajint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek għaddisa o Marija Omma Alla u Omm il-bnedmin itlob għalina aħna mitibba issa u fis-sija tal-mewt tagħna islim għalik Marija fil-grazzja inti mimlija islim għalik il-mulejmija ħajint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek għaddisa Marija Omma Alla u Omm il-bnedmin itlob għalina aħna mitibba issa u fis-sija tal-mewt tagħna issa u fis-sija tal-mewt tagħna islim għalik Ave Maria issa u fis-sija tal-mewt tagħna Tassew. Il-kor li smajna Proset tassew, ċabċipa, ċabċipa, ċabċipa. Mużika ta' Pamela Bezzina nafu għal-koll illi għamlet anka snin twal Kantat kanta mal-kor Jim Talb Tapinu. U hemmhekk ukoll inselmu lill-kantanta li kienet is-solista f'dak Christine l-innu Gatt. Christine Gatt. Tajjeb. Mela tajjeb najdu Ħalles- illi l-Papa Franġisku qiegħed jersa iktar Veru. viċin il-gżira Rizzi, mhux tagħna ta' jaħdem. Għawdex. Fil-fatt Ti mhux qiegħed jaħdem verament il-mikrofon. viċin wasal all right. viċin anka kemmuna, ġifiri ftit momenti oħra. Ħanara Veru. l-bradar u Ejjew, l-bradar ħanibdew. kollha tagħkom. Nibdew inħejju ruħna. Nibdew inħejju ruħna. Franġisku se jkun mana jisa. verament fi ftit momenti oħra edin nistennew tant ħerqa Ekku. hawnhekk fil-misra. Ekku, irridu nagħmlu aktar briju ċabċipa kbira. ċabċipa kbira ħanismakom. Dal-ħodu il-Papa, dusija tiegħu il-Papa kellu merħba sabiħa ġewwa il-Belt Valletta nixtiequ li l-merħba tagħna tkun l-istess bħalma kellu dik ta' Malta. Allura ħanippruvaw għajta kbira, ċabċipa kbira u flimkien inxejru il-bnadar. ċabċipa l-Papa Franċisku! Ħanisimgħukom iktar anka intom li qegħdin hemm wara fit-toroq li waslu propju hawnhekk
ġewwa dan il-misraħ tant ażiż tant sabiħ għalina ġewwa Tapinu. Fil-fatt qed nibdew naraw ukoll xeni fuq it-televiżjoni u fuq dawn l-iskris li għandna propju minn hawn minn ġewwa Tapinu għax għadhom kemm tawna informazzjoni li il-Papa wasal qrib qiegħed fil-fliegu bejn Malta u Għawdex. Tajjeb jiena ħallik Mirjam ħammur hemm ġew u nara wkoll l-ambjent temm ġew kif qiegħed u nsellem ukoll lill-persuni li għandna Iva x'tajjeb inkomplu nispjegaw illi apparti daw in-nies kollha li naqdu magħna hawnhekk ġewwa dan il-misraħ u anka n-nies kollha li qegħdin isegwuna anka permezz tal-mezzi soċjali u anka daw kollha li emigranti, anzjani, il-morda li ma jistgħux joħorġu qegħdin jarawna online, però ġewwa s-santwarju innifsu għandna wkoll kongregazzjoni ta' nies illi qegħdin jistennew anka huma bil-ħerqa b'tant ħerqa kbira lil Papa Franġisku biex jiġi hawnhekk magħna u anka se jkollu l-mumenti tiegħu fejn se jidħol propju ġewwa s-santwarju qegħdin jistennew. U fil-fatt Stefan għadu kif anka daħal ġewwa s-santwarju sabiex kif għamilna aktar kmieni fejn ħadna anka ftit mill-ideat tagħkom kif qed tħossukom li qegħdin hawnhekk għalfejn xtaqtu tiġu taraw il-Papa Franġisku. Stefan issa anka daħal ġewwa s-santwarju biex ikun jista' jieħu xi opinjonijiet ukoll. Anki r-riħa tiegħu ta' xi ħaġa sagrija, xi ħaġa ta' barra minn hawn qisu ġenna. U kif qedtilkom qabel hawnhekk ġodda s-santwarju sejrin ikun hawn jilqgħu lill-Papa persuni anzjani, persuni b'diżabilità u forsi b'diffikultà ta' mobilità u xtaqt ukoll nieħu xi kummenti tagħkom li hawn preżenti qed nara lil Dun Pawl. Xi tfisser għalik din Dun Pawl li propju ħatkun tant qrib il-Papa huma xeni emozjonanti ħafna. Jien għandi ħireġ mill-isptar ġejt il-bieraħ fil-għaxija wara 18 ġurnata terapija u ma stax ma nkunx hawn il-lejla. Għaliex u moment ta' grazzja għalija u għal-morda kollha nagħmel kif tgħid nitkellem fisem dawk li kollha qegħdin fil-ward tal-ematoloġija ta' Malta, tal-onkoloġija. Insellmulhom minn hawn ukollu minn dan is-santwarju. U nitlob verament li l-Papi jagħtihom il-barka u lilna l-koll u fuq il-murda kollha dawk li għandhom bżonn. Nippruvaw nagħmlu din it-talba tagħna tal-lejla wkoll għalikom u għall-morda kollha. Forsi nieħu kumment hawnhekk ukoll. Mary Rose, forsi tina kumment ta' x'inhi din, x'qed tħoss, x'qed taħseb li ħajkun il-messaġġ anke tal-Papa u min hu l-Papa għalik? Il-Papa huwa modell li għajn ta' mħabba u ta' umiltà naħseb illi ta' min jimxi fuq il-passi tiegħu. Verament, verament. Dall-istess Papa li sejjer ikun hawnhekk fostna għaw Marija wkoll. Marija, min hu Papa Franġisku għalik? Inti kellek ix-xorti forsi tara il-Papa Ġwanni Pawlu it-tieni wkoll, forsi kont preżenti hawnhekk. Min hu Papa Franġisku għalik? Tem stess, meta kien hemm il-Papa Giovanni konna Ruma dukunar għaddes qoddisa. Kellek ix-xorti mena tiltaqa' ma' Papa Ġwanni Pawlu t-tieni fuq qoddisa personali. U fuq dan il-Papa taf tgħidli xi ħaġa fuq Papa Franġisku. Tana u li jħossibna u aħna nħossibu u nitolbu għalih u jitlab għalina. Messaġġ tant fuqtu, messaġġ tant fuqtu. X'taħsbu kieku nagħtu ċabċipa anki aħna minn hawn ġew? ċabċipa, ngħaddi l-linja lejk hemm barra fuq it-suntier Mirjam biex tkompli il-programm minn hemm barra. Grazzi. Iva fil-fatt il-frażi tant sabiħa meta nisimgħu Abemus Papa minkunu ilna nistennew tant ħerqa biex il-Knisja tażel il-mexxej il-ġdid u propju din il-frażi tant sabiħa smajnija fl-2013 meta l-Kardinal Bergoglio sar il-Papa Franġisku, il-Papa tagħna li qed imexxi il-Knisja mad-dinja kollha. Imma minu eżattament il-Papa Franġisku? Ejja naraw flimkien. Lil-foqra tinsihomx.
Dawn kienu l-kelmiet li l-kardinal Brażiljan Oms fesfes f'widnejn Jorge Mario Bergoglio, malli kien ċar li hu kien ġielet bħala il-266 suċċessur ta' Pietru. Imbagħad is-sorpriża fuq il-loġġa ta' San Pietru. Habemus Papa. L-Arċisqof Arġentin ta' Buenos Aires, l-ewwel Papa Ġiżwita u Sudamerikan, kien qed jażel l-isem li jebda Papa ieħor qablu mas-sogra jażlu, Franġisku. Il-Papa l-ġdid bis-sempliċità kollha dar fuq in-nies li ħonqod Pjazza San Pietru u lissen Buonasera. Imbagħad ġest ieħor li ħalla lil kulħadd mibluħ, baxxa rasu u talabhom iberkuh. Kien it-13 ta' Marzu 2013, 9 snin ilu. 60 wara f'San Giuseppe qaddis li l-Papa huwa devotissimu tiegħu għamel il-qudiesa tal-inawgurazzjoni fl-ewwel Angelus. Il-mulej ma jejjaqat jaħfrilna aħna li nejjew nitolbuh maħfra. Klim li niżel bħal balsmu fuq tant lupa jiena, klim muftiħ għal tema tant fil-qalb tal-pontifikat tiegħu, il-ħnina ta' Alla. Għal mistoqsija minnu Jorge Mario Bergoglio, fl-intervista li sarit lu jwieġeb midneb li Alla ħenna għalih. U l-foqra, fl-Evanġeli Gaudium, il-ferħ tal-Vanġelu, l-isbaħ ittra li kitbilna l-Papa, u jgħid kemm nixtieq knisja fqira għal foqra, knisja li qisha sptar fuq kamp tal-battalja li ddewwi l-ġrieħi, li toħroġ fil-periferiji biex tilħaq lil min biet, imwarrab, mormi. L-ewwel vjaġġ fl-Italja għamlu Lampedusa biex jisħaq fuq il-kwistjoni tal-migranti li qed jispiċċaw mitfuna taħt il-Baħar Mediterran minħabba l-ħitan li jsibu u l-indifferenza ta' ħafna. Nar il-ħamis ix-xirka mar jaħsel riġlejn il-ħabsin, għax għal Franġisku m'hemm ħadd li l-id tal-ħnina tal-Alla ma tistax tilħu. Fil-qalba tal-pandemija, il-figura tiegħu waħdu fi Pjazza San Pietru taħt xi taqlil quddiem il-kurċifiss kienet ta' ispirazzjoni u tama għad-dinja kollha. Ivvjaġġa mal-globu iwassal il-messaġġ mimli tama ta' Kristu lill-insara u n-nies kollha ta' rida tajba. Anke fuq il-ħolqien għandu xejdilna għax id-dinja hija d-dar komuni tagħna. Kull vjaġġ internazzjonali tal-Papa jibda u jagħlaq bi żjara lil Santa Maria Maggiore f'Ruma. Is-santwarji huma l-Papa kliniċi fejn il-bniedem isib il-fejqan. Għalhekk kull vjaġġ tiegħu jinkludi żjara lil santwarju għażiż tal-Madonna f'dak il-pajjiż. Għalhekk ukoll li hu ġej jiżur is-Santwarju ta' Pinu. Ġbija tal-Madonna ta' Pinu ġa żaret il-Vatikan fil-Ġublew Marjan tas-sena tal-ħniena fl-2016. Niftakruh ukoll li kellemna f'video messaġġ meta ġew inawgurati l-mużajċi tar-Rużarju fuq dan it-suntir is-sena ta' wara. Ħatkun il-merħba li nagħtu lill-Papa fostna tirrifletti dak li hu stess qal meta tkellem fuq il-Maltin u l-Awċin li laqgħu lil San Pawl fostna u ġabu ruhom magħhom biħlewa li ma bħala. I maltesi sono bravi, sono miti, sono accoglienti. Xintara dawn l-immaġini sbieħ ta' dan il-persuna kbira, persuna li jinspirak, persuna li bil-kelmiet tiegħu iġġalek tħobbu. U dan huwa Papa Franġisku li minn hawn ftit tal-ħin ieħor sejjer ikun hawnhekk fostna. ċabċifa, sinjuri! Huwa l-istess Papa li tagħna l-ewwel eżorċizzazzjoni tal-Evanġeli Gaudium, l-enċikliċi Laudato Si u Fratelli Tutti u hekk inħeġġukom biex tfittxu fuqhom għax dawn huma kelmiet li jinspiraw lil kull bniedem li jaqrawhom. Huma kelmiet huma itri huma kitbiet li l-Papa jixtieq jara dinja aħjar, dinja li aħna qed ngħixu fiha imma li aħna biss mislufin ġo fiha għax id-dinja ħatibqa' hawnhekk. U li nħallu din id-dar komuni tagħna isbaħ milli kienet għalta warajna. Tajjeb, Mirjam naħseb li ħatiħu xi ftit oħra kummenti dwar din iż-żjara min-naħa tagħha. Iva, fil-fatt Stefan, għaw baħar ta' nies hawnhekk ġewwa dan il-misraħ u hawn ukoll
diversi mistednin distinti illi inaqdu ma' hawnhekk biex anka jkunu huma hawnhekk il-preżenza tagħhom hija importanti għal Papa Franġisku wkoll u fil-fatt tajjeb illi nieħdu anka kumment minn għandhom xi kif qed tħossok? Hija esperjenza sabiħa bla dubju ta' xejn u naħseb illi dan il-Papa huwa ta' ispirazzjoni għalina il-koll illi b'xi mod jew ieħor immissu man-nies. Naħseb li huwa importanti ħafna li dan il-Papa ma jkunx ġie u tela u ma jħalla xejn, speċjalment fina illi għandna dan il-kuntatt man-nies. Jiena naħseb, jiena niftakar meta kien sar Papa fil-bidu kien qal kemm nixtieq knisja tal-fqira u tal-fqar. U jiena naħseb illi aħna l-koll l-ewwel missjoni tagħna bħala politiċi, l-ewwel missjoni tagħna bħala leaders għandha tkun dan ukoll illi aħna nfittxu fis-soċjetajiet tagħna illi aħna responsabbli minnhom sabiex ukoll aħna nagħtuhom l-importanza x'wara kollox aħna għalhekk qegħdin għaddejja tan-nies. Fil-fatt għad xi ħaġa importanti immens illi dan il-Papa huwa Papa ta' ħafna mħabba qed jipprova iwassal dan il-messaġġ għalina l-koll, speċjalment fil-mument li għaddejja minnu d-dinja bħalissa kemm huwa importanti li nilqgħu lil kulħadd. U fil-fatt għandna magħna wkoll nixtieq nieħu kumment ma nafx nistax il-President Emeritu Sinjura Mari Louise Colejro Preka li anka inaqdet magħna. Xi tgħidilna fuq dan il-Papa? L-umiltà tiegħu, l-umanità tiegħu, is-sens ta' kuraġġ ukoll. Dan għall-Papa ma joqgħodx jomoda, jgħidha b'ħafna mħabba, imma jieqaf għal kull minnu vulnerabbli. U fuq kollox impressjonani għas-sens ta' mħabba l-mod ta' kif jitrasmetti ir-reliġjon nisranija tagħna, ir-reliġjon kattolika tagħna. F'żewġ valuri ewlenin l-imħabba u l-għoża lejn xulxin, li naħsbu f'xulxin. Ġifieri jiena dawn huma l-aktar affarijiet jew kif naqbad ngħid jimpressjonawni wisq dwaru. U anka meta jieqaf għall-immigranti, din hija xi ħaġa li rridu napprezzawha. Mhux dejjem ikun popolari, ma jibżax jgħid li dawk huma ħutna fi Kristu ġbija Alla bħalna u allura rridu nħobbuhom u nożżuhom. Dawn huma affarijiet kbar. Dan raġel umli mexxej tal-Knisja tagħna li ma żilx il-pompa fil-Knisja, għażel il-fqar, għażel dawk l-aktar li għandhom bżonn l-ispalla tagħna. U allura jalla dan il-messaġġ li ġi wassal anke f'pajjiżna jidħol f'qalbna u f'moħħna u tkun it-triq għalina l-qudiem biex inħobbu l-xulxin, nirrispettaw il-xulxin, naħsbu f'kulħadd. Naħseb li m'għandna bżonn ma nżidu xejn ta' aktar klim ma' dan il-messaġġ, grazzi lill-President Emeritus u lil Noel Formosa li tawna l-ħsibijiet tagħhom ukoll fuq dan il-persuna kbir. U aktar jimnewna b'kurzità ser kun il-ħsieb u l-messaġġ li għandu l-Papa għalina illum. Bla dubju, ngħaddu għal aktar mużika. L-innu li jmissu li ser jitkanta wkoll waqt din iċ-ċelebrazzjoni, Jekk tħobbni xmun Pietru, mużika ta' Marco Frizina, arranġament ta' Mariella Spiteri Ċefaj, il-kor Dioċesan ta' Żgħażagħ. Jekk
jekk inti tħobni xmum Pietru, propju minn hawn ftit tal-minuti, minn hawn ftit tal-ħin ieħor qed jgħidulna li wasal kważi fejn kemmuna l-Papa bil-katamaran u dieħel fil-port propju awċi, tajjeb li nippruvaw naqra kif ħanatu merħba lil Papa tagħna. Rridu nqumu. Veru għax irqadna ftitejja ħana nisimgħu qajta kbira minn għand kulħadd. Tixmexxini int Mirja. U ħana narawkom ix-xejru il-bnadar u l-imkatar tagħkom ħanarawkom mhix qed naraw il-kulħadd. Mela l-imkatar sewwa. Imma rnix kieku tajjeb ngħidulu xi ħaġa naħseb lil Papa Francesco. Nismakom Papa Francesco. Nista' nisma' aktar? Papa Francesco. Iktar ħanisimgħukom iktar. Papa Francesco. Sewa. Le, mhux ħażin. Rridu ngħidu aktar imma daqsxejn baxxa. Għalxin jasal, ma jimpurtax. Huwa persuna wkoll il-Papa li jitkellem ħafna fuq il-paċi. Il-paċi tal-qalb ta' kull bniedem, imma fuq kollox il-paċi wkoll madwar il-bnedmin. Nafu aħna li bħalissa fid-dinja ftit il-bot minna hemm gwerra għaddejja, hemm persuni bħalna li kellhom kollox normali, kellhom kollox imma sfaw bla saqaf, sfaw bla dar. Però mhux biss dawk, hemm oħrajn gwerer oħrajn li għaddejjin u li forsi il-medja ma tihomx l-importanza tagħhom. Fil-fatt il-Papa Franċisku isejjaħ li din hija t-tielet gwerra dinija imqasma f'biċċiet. Anki f'pajjiżi fejn hemm persuni ħafna li qed ibatu u forsi aħna ma nisemgħux bihom, pajjiżi tat-tielet dinja. Dawn huma kollha xorta umani, huma xorta kollha bnedmin bħalna. U naħseb illi ma nistgħux nażlu silta isbaħ mill-kanzunetta, minn din il-kanzunetta illi għada popolari sal-ġurnata tal-lum, miktuba mill-kbir Dominic Grek. Wieħed ma għawċi bħalna, illi il-klim huwa adattatismu għal dan il-moment diffiċli għaddej minnu bħalissa. Ħarist madwari, ma rajtx li f'niket, ma rajtx li f'demmu dmuħ. L-aħwa jitqatlu, miljuni jibatu l-ġuħ, poplu kontriħor, razza kontroħra, ġliet u gwerer u ġuħ li waħxek mad-dinja kif iddur. Sinjur, ġib il-paċi u l-ħaq fost il-bnedmin u għamel l-inħobbu u nejnu l-xulxin. Ħanisemewkom tkantaw flimkien mal-kor. Tanta tiza tana l-gżira għawxija, il-bord tal-inġar. Sinjur, ġib il-paċi f'din il-gżira. Immaġini tas-sew. Xejru l-blada, xandira diretta fuq xandira nazjonali, mana u kolla mama tal-aħbarijiet internazzjonali. Ġistu il-ħok mala ġewa
il-poplu għawċi jilqa lil dan il-papa kbir, jilqu fuq din il-gżira ta' 3 oljiet. Komplu xejru il-bnadar ta'kom u ejjew nuru lid-dinja li aħna b'qalbna miftuħa preparati biex nilqu il-messaġġ li għandu preparat għalina il-Papa Franġisku li sejjer ikun hawnhekk magħna propju minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Insejru l-bnadar qed naraw immaġini bħalissa mill-isbaħ ta' dan is-santwarju majestuż. Is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu li minn hawn ftit tal-minuti oħra sejjer jilqa' fih danu lil Papa Franġisku. Qed nisemgħu wkoll il-qniepel ta' dan is-santwarju ixandru il-ferħ u jafżaw li propju is-suċċessur ta' Pietru, il-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku sejjer ikun magħna hawnhekk preżenti. Fil-fatt il-qniepen ikomplu jdoqqu l-qniepen tal-santwarju tal-Madonna ta' Pinu iħabbru l-wasla propju tal-Papa Franġisku hawnhekk magħna ġewwa Għawdex. Nagħmlu prova oħra. Papa Francesco! Aktar! Papa Francesco! Tajjeb, aktar, Papa Francesco! Aktar, Papa Francesco! Papa Francesco! Tajjeb. Naddu għal aktar mużika. Imiss issa l-innu Anja tarat il-ħajr u għanna xirroddu ħajr lil-mulej Mirjam tal-li batilna u għamel din iż-żjara tal-Papa possibbli għalina. Aħna poplu ix-xurtjat. Il-Papa qiegħed hawnhekk magħna u aċċetta din l-istedina biex ikun għaw propju fostna f'dan il-jum ta' 2 ta' April 2022. Fil-fatt, Anja tarat il-ħajr lirika ta' Daniel Borch u mużika l-darbohra ta' Pamela Bezzina. Nroddu ħajr lil-mulej illi naqra ta' gżira Malta u Għawdex kellna xorti illi naraw għannek fostna lil-Papa Franġisku. Ħan nisimaw dan l-innu fl-imkien. Anja tarat il-ħajr. Min moment għal-liħor
se naraw li l-Papa Franġisku Jitfaċċa. jirfes l-art tana Awċija, rajna li anka ir-Rampaniżla ġifieri qegħdin nistennew Delegazzjonijiet tal-medja se niżlin naraw qablu. propju jasal hawnhekk ġewwa l-gżira ta' Għawdex. Ekku fil-fatt Huma membri tas-sigurtà naħseb li għadhom kemm ħarġu dal-waqt se jkun hawnhekk propju magħna. Se katamaran. naraw minn hawn u ftit minuti oħra wkoll għaddej bil-Pop Mobil mit-toroq tagħna ta' Għawdex. Stennija kbira hawnhekk u inkomplu anka nibnu l-atmosfera ħanisma' qed Fidejk, nara Mirjam, ħafna fidejk. żgħażagħ. Ħanisma' żgħażagħ kollha Fejn huma? ħajta kbira. Fejn huma żgħażagħ? It-tfal, ħanisma' tfal. Fejn huma tfal kollha? Għandna aktar tfal milli żgħażagħ. Ek jider. Għadna naqra kwiti, Fejn huma l-oħrajn li mhumiex żgħażagħ jew tfal? Iktar, ħanisimgħukom iktar. Fejn hu Għawdex? Għawdex jilqa' biċċaru lill-Papa Franċisku. Flimkien, ejjew ħanagħmlu prova oħra. Papa Franċisku. Kulħadd, Papa Franċisku. Papa Franċisku. Qed naraw bħalissa wkoll lill-aktar membri naħseb huma delegazzjoni. Parti mid-delegazzjoni Franċisku li neżlin mill-katamaran. Ma nafx eżattament flima vettura sejjer ikun il-qdusija tiegħu il-Papa li xnafu li ħajitla vettura privata sal-Belt Victoria mbagħad minn hemm jirkeb il-Pop Mobil u mill-Belt Victoria sa Tapinu sa fejn sa meta nilqgħu hawnhekk aħna f'nofsna ħajkun qed isellem lil diversi Għawċin li huma mxerdin madwar it-toroq ta' Għawdex permezz tal-Pop Mobil. Huma xeni li xi kultant taħsibhom surreali, huma xeni sbieħ. Hemm huwa l-Papa. Jinsab magħna ġewwa Il-Papa Għawdex. Niġel qed jirfes bħalissa fuq l-art. L-art tant maħbuba tagħna, l-art Awċija. Il-Papa Franġisku jinsab Għawdex qegħdin naraw illi fl-aħħar rifes anka l-art tagħna tal-gżira Awċija. Papa Franġisku merħba hawnhekk fostna. Qed nistennew li anka issa verament qegħdin fil-qrib biex il-Papa Franġisku jasal hawnhekk ġewwa l-misraħ tal-Madonna ta' Tajjeb, Pinu. sakemm qed naraw dawn ix-xeni forsi nitolbu lil kor itina numru ieħor aktar mużika biex propju insebħu aktar l-atmosfera ta' hawnhekk. Imiss issa l-innu Emanuel. Emanuel kien innu li kien sar u kien inkiteb biex jiċċelebra il-ġublew tas-sena 2000 fil-World Youth Day ta' dik is-sena. Min jafu dal-innu nitolbuh biex ikompli mal-kor u ikanta dal-innu tant sabiħ. L'orizzonte è una grande luce, viaggia nella storia, che lungo gli anni ha vinto il buio, facendosi memoria, illuminando la nostra vita, chiaro ci rivela che non si vive se
ċadejk. Senjuri, ħanisimaw ċabċifa kbira minn għandkom kollha. Edin naraw fuq l-screens tagħna il-Papa Franġisku tila mit-triq prinċipali. Tajjeb għadhom kemm afdawni wkoll li miegħu fil-karozza xtaq li jkun hemm preżenti l-isqof tagħna ċabċifa. L-isqof tagħna Anton bħalissa qiegħed preżenti fil-karozza. Fil-vettura fl-imkien ma' Papa Franġisku min jaf x'inhuma dawn il-momenti, min jaf kemm għadna rridu nisemgħu x'intqal bejniethom il-mexxej spiritwali tagħna mal-mexxej tal-Knisja Kattolika kemm huma xeni sbieħ dawn li qed naraw li minn ġattoroq minn ġal minn fuq propju ġattoroq tagħna għaddej dan il-bniedem kbir. Ħanerġgħu inxejru l-bnadar u l-imkatar ftit momenti oħra se jkun hawnhekk magħna ġewwa dan il-misraħ sabiħ il-Papa Franġisku fuq ix-xandir. Eżatt qegħdin anke nkunu f'kollegamenti diretti ma' Television Malta, inselmu wkoll il-dawk kollha li għal-kemm ma setawx ikunu hawnhekk fiżikament magħna ġewwa l-misraħ tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, però qegħdin jarawna minn ġewwa djarhom. Tislima lill-anzjani u lix-xjuħ li forsi xtaqgħu jkunu magħna min jaf kemm terqu għal dan is-santwarju u llum forsi ma jistgħux ikunu magħna u permezz tal-mezzi tax-xandir din ma' u din magħna. Insellmu wkoll lill-immigranti Maltin u Awċin li huma ħafna dawk li qegħdin f'kollegament magħna isegwu dawn ix-xeni tant sbieħ li żgur ħajibqgħu imnaqxa fil-qalb tagħna u f'qalb ħafna tfal li jinsabu hawnhekk. Jiena fis-sena 90 kont hawnhekk, kont tfajjel xkejken meta propju kien ġie Papa Giovanni Paolo II li illum jala wkoll jidher li 17-il sena mill-mewt tiegħu. Kemm aħna xxurtjati aħna l-Awċin li propju din il-gżira u dan is-santwarju laqa żewġ mexxejja tal-Knisja Kattolika, Papa Giovanni Paolo II u il-Papa Lun Franġisku. Min moment għall-ieħor il-Papa Franġisku se jkun tela fuq il-Pope Mobil ħalli jimbagħad anke meta jasal fit-toroq prinċipali tal-Belt Victoria ikun jista' jsellem aħjar lill-poplu Awċi u anke Malti għaliex nafu li hawn ħafna Maltin ukoll u anke ħafna barranin illi ġew apposta biex jaraw mill-viċin il-Papa Franġisku mill-gżira tagħna ta' Għawdex. Jiġifieri minn mument għall-ieħor qegħdin nistennew illi fuq l-iskriens tagħna naraw ukoll Bħalissa nidru aħna. Lill-Papa Franġisku jgħaddi mit-toroq tagħna tal-Gżira Awċija u ħafna nies hawnhekk illi ġew apposta biex jaraw mill-viċin u jisimgħu anke mill-viċin il-messaġġ importanti illi il-Papa Franġisku żgur se jwasslilna minn hawn ftit nagħmlu prova oħra ta' kif sejrin nilqgħu lill-Papa. Fidejk Mirjam. Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Iktar! Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Il-Papa illi għaddej żgur bħalissa mit-toroq tal-Gżira Awċija, Papa illi għażel minn tant pajjiżi fid-dinja kollha, għażel imma li jimxi wara l-passi ta' San Pawl u jiġi anke ġewwa l-Gżira tagħna ta' Malta u anke ġewwa Għawdex sab il-ħin illi jaqsam u jiġi fil-Gżira tagħna ta' Għawdex f'dan is-santwarju tant għażiż għalina l-Maltin u l-Awċin kollha, post speċjali, post uniku fejn ħafna u ħafna nies jiġu biex jitkellmu mal-Madonna. Mirjam, jiena rġajt ġibt il-mikrofonu, forsi nieħdu xi żewġ kummenti. Għaliex le, fil-fatt, ir-reġija mhix problema għalija. Qabel ma jkun magħna hawnhekk il-Papa Franġisku. Minnu Papa Franġisku għalik, qed tistenna li sejjer ikun il-messaġġ tiegħu hawnhekk. Xejn ta' paċi. Dak li għandna bżonn illum. Fuq xiex? Fuq l-immigranti. Tajjeb, il-messaġġ tiegħek dwar x'taħseb li sejjer ikun il-messaġġ tal-Papa Franġisku llum? Għal-paċi, għall-imħabba, dawk l-aktar naħseb. Tajjeb, nistgħu forsi nieħdu.
Nistgħu forsi nieħdu xi messaġġ anke mill-udjenza ta' eta żgħira. Min hu Papa Franċesku għalik? Taf tgħidli min hu Papa Franċesku? Mexejm tagħna. Okej, min hu Papa Franċesku għalik? Persuna li ju tajja pad-dinja. Persuna li ju tajja pad-dinja. Xem misbaħ minn dan il-messaġġ. Flimkien ejjew inkomplu nippreparaw ruħna biex nagħtu merħba mill-aqwa lil dan il-persuna kbir. Il-kuluri abjad u isfar, il-kuluri tal-Papa, ħanaraw baħar ta' bnadar u nkatar, nollum il-fuq, ħanaraw il-kulħadd. Papa Francesco! Il-kuluri tal-Papa! Flimkien! Papa Francesco! Iktar! Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Ħanaraw anka n-nies li qegħdin fit-triq propju hawnhekk li twassal lejn dan is-santwarju ta' Pinu, ħanaraw ixejru n-nies anka li qegħdin fit-triq li qegħdin jisimgħuna għaliex anka permezz ta' dawn l-screens kbar li għandna hawnhekk fil-fatt qegħdin naraw il-Papa Franġisku għaddej mit-toroq prinċipali tal-gżira tagħna Awċija, hemmhekk qegħdin naraw illi għaddej mix-Xewkija. Ekku. Biex propju jasal fil-Belt Victoria imbagħad jaqbad il-Pop Mobillu minn hemm propju ikun jista' jaqbad it-triq għal dan is-santwarju biex minn hawn u ftit tal-momenti oħra ikun hawn propju magħna, ikun hawn propju fostna. Fil-fatt qegħdin naraw illi fit-toroq tal-gżira tagħna ta' Għawdex hemm ħafna nies illi għal-kemm ma setawx ikunu hawnhekk fil-misraħ ta' Pinu, però ddeċidew illi jinżlu fit-toroq biex isilmu anke huma jaraw bil-viċin lil Papa Franġisku għalkemm mument li għaddi malajr, però xorta ikollhom ix-xortu jgħidu illi iva irnexxieli nara mill-viċin lil Papa Franġisku. U tajjeb kieku ngħaddu għal aktar mużika ħanqajmu aktar l-ispirtu hawnhekk ġewwa dan misraħ ta' Pinu. Ibqa' magħna mill-kor Djoċesan taż-Żgħażagħ. Ejjew flimkien min jaf dal-innu inkantaw ħanilqgħu tassew magħna lil Papa Franġisku, is-suċċessur ta' Pietru fuq din l-art. Flimkien mal-kor ta' Djoċesi tagħna ta' Għawdex. Trin sibna niġru mifxula bla nafu tassew fejn sejrin. Ġejt fostna u il-pijam xejt magħna fil-klubna ħassejna mħeġġin. Għali tlammet għalina sirti kell għal-minu bil-ġun. Tħaltanna għal-mida għal-festa l-ispirtu sawa.
il-ħajja. Imma mal-ewwel jew Sinjuri nisimaw ċabċipa kbira l-kor u anka l-mużiċisti illi għedina unek maħna jakkumpanjaw. U ilhom jippreparaw għal din il-miċja dawn l-aħħar jiem biex propju jimxi kollox sew. Ta' min jisemmi kollu jirringrazzja Mirjam lil dawk il-ħafna, il-mijiet ta' persuni li kienu involuti f'kollox biex kollox imur sew. Wieħed japprezza li biex jittella ċerimonja bħal din ta' dan il-livell ikollok bżonn ta' ħafna koordinament. Kemm media, kemm il-lat liturġiku, kemm il-lat kollox naħseb hekk, kemm il-lat loġistiku imħabba sigurtà. Allura għandna nagħtu ċabċipa tassew lil dawn in-nies li sadalodu ma qetgħu xejn bil-ħidma tagħhom u jsolvu ħafna problemi li setgħu inqelgħu biex din iċ-ċelebrazzjoni u din iż-żjara tal-Papa setet tkun waħda ta' suċċess. Qed naraw issa lil Papa propju dieħel fil-belt fejn fil-belt Victoria fejn hemmhekk sejjer jirkeb il-Pope Mobil flimkien ma l-isqof tagħna Anton Tewma u minn hemm iterraq it-triq lejn dan is-santwarju fejn aħna qegħdin preżenti. Hemm ħafna nies li wkoll nislu fit-toroq biex jilqgħu u jisellmu lill-Papa. Dan huwa fil-fatt mument għażiż għalina l-awċin kollha illi l-Papa naf li semmejniha ħafna drabi, però importanti li nifhmu kemm huwa mument għażiż u speċjali li l-Papa għażel u propju f'dan il-moment daqshekk diffiċli li jiġi ġewwa l-gżejjer tagħna u anke sab il-ħin biex jiġi ġewwa il-gżira ta' Għawdex, qegħdin naraw li kollox huwa preparat lest biex il-Papa Franġisku jirkeb il-Pope Mobil biex bekk anka il-pubbliku, il-poplu li qiegħed fit-triq kun jista' isegwih, isellimlu aħjar, jaraħ aħjar, sakemm imbagħad bil-mod il-mod anka jersa hawnhekk lejn il-misraħ tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Aktar ma jgħaddi l-ħin aktar taqbadni l-kurzità x'ħajkun il-messaġġ għalina l-Awċin propju. L-Awċin, il-Maltin u n-nies tad-dinja kollha illum anka permezz tal-mezzi soċjali id-dinja nħossha x'kienet għaliex il-messaġġ jasal mal-ewwel kullimkien. U żgur li din iċ-ċelebrazzjoni sejra tkun il-bidu ta' xi ħaġa li jixtieq minna l-Papa. Żgur il-bidu ta' forsi bidla revoluzzjonarja fina nfusna biex nibdew naċċettaw lil kulħadd anke fil-pajjiż tagħna. Nafu wkoll li l-ewwel żjara il-barra mill-Vatikan, il-Papa Franġisku kien għamilha ġo l-gżira ta' Lampedusa. Jien kelli xorti inkun mhux nattendi għal ċelebrazzjoni tal-Papa, però kelli xorti li jimmur fuq din il-gżira fejn jidħlu tant immigranti. U dawn in-nies ta' din il-gżira jilqawhom u jgħinuhom. U naħseb li il-messaġġ ħajkun kif kien ukoll fuq dik il-gżira li tilqa' ħafna barranin. Barranin għalina imma fil-verità huma nies umani. Nies umani ċittadini tad-dinja kollha, rridu nammettu illi id-dinja kif saret illum fratelli tutti dak li ċittadini tad-dinja kollha u kien għalhekk illi l-Papa għażel anke lil Malta u lil Għawdex biex jimxi fuq il-passi ta' San Pawl, anke meta San Pawl stess qal in-nies ta' dik il-gżira laqgħuna biħlewa li ma bħala. Tgħid għadna hekk wieħed jistaqsi, tgħid kif kollu jerġa' jiġi San Pawl f'din il-gżira u naħseb dawn ħajkunu l-kelmiet qawwija. Qegħdin naraw illi l-Papa Franġisku fil-fatt qiegħed postu fuq il-Pope Mobil qegħdin ixejrulu ħafna bnadar hemmhekk ukoll tfal in-nies
illi min jaf kemm huma ferħanin illi qegħdin jaraw minn daqshekk viċin. Is-soltu naraw dejjem fuq it-televiżjoni tagħna. Illum qiegħed hawnhekk ġewwa Għawdex. Xi tgħidu kieku ngħaddu għal aktar mużika ħanqajmu aktar l-ispirtu hawnhekk. Imma l-ewwel ħanisimgħu ċabċifa kbira. ċabċifa kbira. L-Awċinu l-Maltin kollha li qegħdin hawnhekk fil-misraħ tas-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Iktar. Ħanisimgħu ċabċifa kbira għall-Papa Franġisku. Papa Franġisku qed naraw bħalissa propju jinsab fir-Raba ta' Għawdex dieħel fost follow l-kbar ta' nies. Ir-Repubblika bħalissa ġewwa l-Belt Victoria tajjeb anke naraw illi hemm ħafna nies li niżlu bil-ġarhom fit-triq biex isellmu lill-Papa Franġisku illi min jaf din iż-żjara ġo din il-gżira ċkejkna tagħna kemm qed għanqallu ferħu koll li qed jara illi il-Knisja Kattolika f'Għawdex għadha b'saħħitha għataw ħafna nies illi isegwu il-Knisja li hija importanti ħafna fi żminijiet tal-lum il-ġurnata u vera. Jekk ma jkollniex il-fidi x'ikollna. Qegħdin naraw illi l-Papa qed isellem il-kulħadd bissima dik it-bissima ħelwa tal-Papa Franġisku illi qed isellem lill-poplu Għawċi. Anton Tewma l-isqottana, Anton Tewma u tajjeb li ngħidu li t-temp kien previst li illum kellu jkun ħafna rieħ. Ma nafxu x'miraklu imma illum anki it-temp speċi favorina. Il-mulej jgħataw fostna jgħatmana xanka t-temp sabiħ batilna, vera. Tajjeb li namlu xie avvizi nħarġukom biex malli jasal il-Papa, nil-qoħ bil-ferħ nxejru l-bnadar u inkantaw fl-imkien u mill-moment li fih il-Papa jidħol fis-santwarju nipruvaw kemm jista' jkun inżommu ambjent ta' ġabra. Il-Papa sejjer kif ednilkom qabel u spjegajnikom sejjer ikun qed jitlob u jgħid it-tlet Ave Marijiet u jagħmel ukoll xi talb personali. Imbagħad xi joħroġ barra waqt iċ-ċelebrazzjoni importanti li jinkantaw flimkien u nipparteċipaw flimkien mal-kor u nirrispondu speċjalment waqt it-talba tal-missierna li qegħdin nistennew tant ħerqa. Ewa importanti li f'dawk il-momenti speċjali meta l-Papa Franġisku jkun qiegħed hawnhekk jitlob u anka iwassal il-messaġġ b'saħħtu
lilna l-kol importanti li nżommu ċertu ġabra u importanti ħafna li f'dawk il-momenti għall-ebda raġuni kemm jista' jkun ma nqumu minn posta. Tajjeb ukoll infakru li kulħadd jagħmel mobile silent waqt iċ-ċelebrazzjoni liturġika biex ma jkollniex distrazzjoni u ukoll infakrukom li ħadd ma jista' jqum minn postu jista' jkun. Dak kollha li jkollhom xi urġenza jew tiġrilhom xi ħaġa huma mitluba. Jistgħu jisaqsu lill-għaxxers għall-għajnuna. Imma il-mument qiegħed verament viċin li l-Papa Franġisku jingħaqad hawnhekk magħna fil-misra tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Ħanaraw baħar ta' kulur isfar u abjad, ħanaraw il-bnadar u l-imkatar kull bandiera li hawn hawnhekk iridu narawha tixxejjer flimkien mal-mużika. Ejjew aħna l-kol ferħana allura ħanilqgħu lil dan il-persuna dan il-mexxej tal-Knisja Kattolika li tant jinspira nies. Huwa mexxej li għandu libertà fil-kelma tiegħu, li għandu l-verità. Ejjew flimkien nibqgħu jxejru l-bnadar u nollu l-imkatar li hawnhekk biex tassew nagħtu merħba lill-suċċessur ta' Pietru fuq l-art ta' Pawlu. Ikkantaw flimkien mal-kol. Nibqgħu jxejru l-bnieder u l-imkatar li għandna biex tassew nagħtu il-merħba li tixraq lil Papa Franġisku. Għabati triq l-sabin dal-waqt il-Papa jgħad verament viċin. Ekku, dal-waqt il-Papa ħajkun propju hawnhekk magħna. Moment li jiena nistennew tant. Il-Papa Franġisku momenti biss il-bot illi jingħad hawnhekk magħna ġewwa l-misraħ tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu ħankomplu naraw dan il-baħar sabiħ ta' kuluri abjad u isfar illi se jselmu lill-Papa Franġisku dal-waqt. Il-Papa, waħda mill-kwotazzjonijiet tiegħu hija li kien għal darba ma nħallux lil min jisraqilna s-sama. Anki f'dan il-pajjiż illum dan il-Papa kbir sejjer naħseb jixel xrara ta' nar fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna biex inkunu aħna dak li namlu il-bidla ta' madwarna, il-bidla fid-dinja li ju tant joss u tant isostni biex nibżgħu għal din id-dar tagħna li misrufa għalina imma li mhijiex tagħna huma kliem li l-Papa tant jisħaq fuqhom. Però l-aktar li jisħaq huwa kif jinkludi lil kulħadd u minu u tal-ima kuluru u tal-ima reliġjonu. Il-Papa dejjem bi kliem qawwija biex kemm jista' jkun inkunu inklusivi. Qed naraw bħalissa li l-Papa dieħel mill-propju mit-triq li msemmija l-Papa ieħor. Il-Papa Giovanni Paolo II u taħt il-monument kien hemm ukoll jilqgħu il-kor Reġina Angelorum tal-Parroċċja ta' Żebuċ li propju irregalat innu u ikkomponit innu għal din l-okkażjoni tal-miġja fostna tal-Papa Franġisku hawnhekk ġewwa Għawdex. Fil-fatt il-Papa Franġisku fuq il-Pop Mobil għaddej propju miħdejn l-akwedott ġifiri verament se jasar ħdejn ir-raħal tal-qasri u fil-fatt ċabċiba nisemawkom iċ-ċabċbu. Qiegħed minuti bot minn ħdejn hawnhekk ġewwa il-misraħ tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Vera viċin, dal-waqt se jkun ħdejna. Ħanara l-bnadar il-fuq l-idejn, ħanara l-bnadar u l-imkatar. Ejjew nagħtu merħba lil dan il-persuna kbir. Li żgur il-kelma tiegħu ħatkun il-kelma qawwija li kull wieħed waħda minna sejjer jieħu lura miegħu id-dar minn hawnhekk illum. Xejru il-bnadar dawn huma l-immaġini li ħajibqgħu minquxa fil-qlub
ta' kull wieħed u waħda minna hawnhekk preżenti dan is-santwarju. Papa Franġisku dal-waqt magħna beda propju din it-triq hawnhekk li twassal lejn il-misraħ tas-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Minuti biss waqt milli nilqgħu hawnhekk magħna. Ħankomplu narawkom it-tajru, il-bnadar u l-inkatar. Ġewwa dan il-misraħ tant ażiż għalina. Verament minuti biss il-bot milli nilqgħu hawnhekk magħna. Inqumu bil-wifqa, kulħadd iqum bil-wifqa biex jilqa' suċċessur ta' Pietru fl-art ta' Pawlu. Inqumu bil-wifqa. Qed noqorbu biex naraw propju dieħel ukoll minn din it-triq li twassal għal dan is-santwarju, għal dan l-ambjent tant sabiħ. Koll imdawwar mill-ambjent u mill-bidja għawċija. Kemm hu sabiħ li tara dawn ix-xeni. Hawnhekk ġewwa il-misraħ tas-santwarju tal-Madonna ta' Pinu hawn ferħ kbir din il-ħerqa biex naraw lil Papa Franġisku propju hawnhekk magħna. Tassew, ejjew nitrasmettu dan il-ferħ li jilkollana fil-qlub tagħna billi kellew il-bnadar nerġgħu u l-imkatar l-hawn ħalli verament nagħtu merħba kif jixra lil dan il-Papa kbir, il-Papa ta' żmienna, il-Papa dawn ix-xeni meraviljużi tal-gżira sabiħa tagħna ta' Għawdex. Verament mument speċjali li naraw dan il-Papa kbir għaddej propju mit-toroq tagħna. Verament ftit minuti oħra u jkun hawnhekk magħna il-Papa Franġisku li din is-sena 2022 għażel illi iżur wara l-Passa ta' San Pawl lil pajjiżna. Għalissa jinsab propju ħdejn is-siġra u qed jikser propju biex minn hawn ftit ta' sekondi oħra. Franġisku qabad it-triq tawwek ta' Pinu. Ikun magħna nixtiequ li ma narawx bendiera li l-isfel, ollu il-bnadar il-fuq. Is-suċċessur ta' Pietru wasal fostna u huma ġabu ruhom biħnina u biħlewa li ma bħala. Ejjew nagħmlu l-istess aħna l-Awġin fil-kbira Awġija biex nilqu propju lill-Papa Franġisku ċabċipa. Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! ċabċipa! Esi sejjew tassew nagħtu merħba kif nixra lill-Papa Franġisku fuq l-iskrin tagħna qed naraw xejni kommoventi mill-isma. Huma xejni kif qed tilkom qabel surreali meta tara persuna ta' dan il-kalibru. Mexxej tal-Knisja Kattolika jterra mit-toroq tal-kbira Awġija. Nadar il-fuq ċabċipu ħajat. Benvenuto Papa Francesco, nilqgħu fostna fil-Gżira Awġija bil-lingwa tagħna. Inti li wkoll ilqajt l-istedina ta' omna Madonna ta' Pinu biex tiġi wkoll fir-riġlejn tagħha u tgħid it-tliet Ave Marijiet li talbitna l-istess Madonna li tkellmet bil-lingwa tagħna, bid-djalett tagħna, bid-djalett Awġi. Kemm aħna xxurtjati llum li qed nilqgħu
lill-Papa biex jagħmel din l-esperjenza, esperjenza li għamilna aħna. Kull wieħed u waħda minna ġadan is-santwarju tant aziz għalina, is-santwarju tal-Madonna ta' Pina. ċabċik oħra jinsab propju ftit metri il-bot minna. Papa Francesco, jidher liħel issa Papa Francesco. Ħanismakom Papa Francesco. Papa Francesco. Papa Francesco. Papa Francesco. Papa Francesco. Nadar il-fuq, nadar il-fuq, imkasar il-fuq. Propju diġa qed jinġema il-Papa il-mexxej tal-Knisja Kattolika hawnhekk ġewwa dan il-misraħ li jagħti għas-santwarju ta' Pinu, santwarju tal-qalb tal-inċens Malti u Awċi u magħna llum jingħaqad ukoll is-suċċessur ta' Pietru. Flimkien, Papa Francesco, ħanismakom! Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, aktar, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, xejru l-bladar, ċabċiba kbira lil-Papa Francesco. Xejru l-bladar, xejru l-imkatar, mana għanna. Ekku, wasal kifnet li il-bot minna, dan il-persuna ġdid u il-Madonna ta' Pinu tilqa l-suċċessur ta' Pietru. Dak li wassal il-kelma ta' Ġesu bil-qawwa tiegħu ċabċi pedis. Papa Francesco, benvenuto tra noi! Papa Francesco! Flimkien, Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Ekku, Papa Francesco! Ibqgħu xejru l-bladar il-fuq ħalarakom, Papa Francesco! Merħba kbira li Papa Francesco fostna, flimkien ċabċiba! Papa Francesco! Għal-xemoko! Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! ċabċiba kbira li l-Papa li jinsab liħel hawnhekk fiħdan il-Madonna ta' Pinu. Ġigrazzjana, xorti kbira, inxejru lill-Papa li tgħaddi ħobb lill-umanità. Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco. Il-Papa Francesco jgħamawnek ġewwa Tixjien oħra, ejjew flimkien nerġgħu nxejlu l-imkadar u l-bladar biex nuru lid-dinja li aħna nħobbu lill-Papa Francesco li jinsab magħna bħalissa hawnhekk mawġ magħna ġadan is-santwarju. Huma immaġini Mirjam tassew emozjonanti meta tara li dan il-persuna qiegħed hawnhekk propju fostna u aħna issa ħerqana wkoll kif qednilkom qabel biex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' talb li sejra tkun immexxija propju mill-dusija tiegħu il-Papa Francesco. Oħra kbira l-Papa Francesco li ċabċiba ta' sapport ukoll. Ejja hawnhekk magħna fis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu.
F'mument speċjali, f'mument la nibqgħu żgur niftakruh għal dejjem. Grazzi Papa Franġisku li għażilt illi anka iżżur dan is-santwarju tant għażiż għall-Awċin u għall-Maltin kollha. Nerġgħu nfakrukom f'xi ftit avviżi biex waqt iċ-ċelebrazzjoni kemm jista' jkun ma jintużax il-mobile u nżommu ambjent ta' ġabra u ta' talb. Fakru li dak huwa il-motiv wara dan kollu li qed jiġri llum. Li flimkien mal-Papa nagħmlu it-talba tiegħu it-talba tagħna. Ixejru l-bnadar, nkomplu xejru l-bnadar. Wasalna verament issa fil-moment fejn se nisimgħu il-kelma tal-Papa Franġisku għalhekk nitolbu lil kulħadd biex issa fil-ġabra nisimgħu u nsegwu lill-Papa Franġisku ġewwa s-sanktuarju ta' Pina. Ave Maria,
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi. Benvenuto a Gozo. Un'isola piccola ma grande di cuore. Benvenuto a casa nostra e di nostra madre, questo santuario, il santuario della Madonna Tapino. Intorno a lei stasera c'è una rappresentanza di questa chiesa locale. È una chiesa che ha radici salde nella storia. Ci sono bambini, ragazzi, giovani. Ci sono le famiglie, tante di loro impegnate nella pastorale e membri di gruppi e associazioni ecclesiali. Ci sono i responsabili civili dell'isola, ci sono tanti sacerdoti, religiose e religiosi e membri di istituti secolari che esercitano il loro ministero qui e in altre parti del mondo. Santità, siamo molto felici che lei oggi sia con noi e come noi pellegrino ai piedi di Maria, la Madonna Tapino. Tanti di noi vengono qui spesso, tante volte con il cuore infranto, a pregare e a ringraziare la nostra Madre Celeste. Santità, le chiediamo di aiutarci a pregare affinché diventiamo sempre più come Maria, discepoli autentici di Gesù oggi. Ci aiuti a pregare perché come Maria possiamo avere più coraggio nell'accogliere coloro che scappando dalle guerre e dalla fame cercano rifugio nella nostra terra. Ci aiuti a pregare affinché mai trattiamo o consideriamo questi nostri fratelli come stranieri. Santità, ci aiuti a pregare perché possiamo sentirci tutti più responsabili del dono del creato e della meravigliosa natura di quest'isola che pian piano sta scomparendo sotto i nostri occhi, spesso senza accorgerci. Ci sostenga nella preghiera, Santità, perché il benessere materiale lo accogliamo come dono di Dio da condividere con i nostri fratelli e non come occasione di lucro, di discriminazione o di litigi o divisioni. Ci aiuti a pregare perché nelle nostre famiglie la serenità, la comprensione, la gioia della condivisione siano considerate valori più importanti del guadagno. Ci aiuti a pregare perché la nostra fede non sia pura tradizione o vissuta come occasione socioculturale, ma specialmente dopo la pandemia sia consapevolezza fondata sull'ascolto della parola di Dio, sulla celebrazione gioiosa dell'Eucaristia e sulla testimonianza dell'amore fraterno. Santità, ci accompagni nella preghiera, perché noi sacerdoti, religiose e religiosi, non ci lasciamo travolgere dalle logiche mondane del potere, del denaro o del piacere, ma viviamo la nostra vocazione in uno spirito sinodale, nella vicinanza a Dio, nella vicinanza ai nostri confratelli e nella vicinanza al popolo a noi affidato. Grazie, Santità, di essere con noi stasera a pregare ai piedi di Maria per questa porzione del popolo di Dio, per tutta la Chiesa e per tutto il creato. Grazie, Santità. Preghiamo. Signore Dio nostro, che da questo santuario hai fatto sentire la voce di Maria, madre del tuo Figlio, assunta in cielo. Per la sua intercessione infondi nei nostri cuori l'abbondanza della tua grazia.
Donaci un cuore puro e docile ai tuoi comandamenti, perché amiamo te sopra ogni cosa e i nostri fratelli nel vincolo del tuo amore, finché raggiungiamo la soglia della patria celeste. Per Cristo nostro Signore. Santità, jiena Sendi u żewġi Dominik, inna miż-żewġin 29 sena, wara 3 snin ta' erusija. Wara sena l-mulej regalarna tarbija Nicole li ftit tal-ġimgħat ilu għamlitna nannit u meta flimkien ma' żewġa Kristjan tawna li ċkejkna teja. Ta' 23 sena, meta kien ilni biss 4 snin miż-żewġa, jiena ġej diagnosed multiple sclerosis. Minn dakinhar il-qoddim ħajjitna bdiet tinbidel. U aktar ma beda jgħaddej iż-żmien, is-sintomi ta' din il-kundizzjoni bdew jiżdiedu. Aktar ċertu ħolm ta' żożija beda jisfa fix-xejn. F'dawn l-aħħar xhur is-sitwazzjoni komplikat iktar ruħa u minħabba l-immobilità tiegħi li waslet għal aktar komplikazzjonijiet, ir-riżultajt ukoll pożittiva għal COVID. Kien ħafna diffiċli għalija biex naċċetta, spiss kont nistaqsi li nnifsi għaliex il-mulej qed jippermetti dan kollu. U nistqar li ġieli ġewni momenti li staqsejtu mulej fejn int. Imma bla ma naf kif xi ħaġa dejjem żammitni milli niddispra u kont ngħidlu mulej int taf bija inħalli fidejk. Illum inħoss li l-akbar sinjal li Alla tani tal-imħabba i l-avviċinanza tiegħu huma żewġi u binti li dejjem kienu hemm għalija ta' sosten kbir għalija fil-momenti l-aktar diffiċli ta' ħajti. Santità, jekk Marti Sendi qalet li jienu binta konna regala għalija, nista' ngħidlek li hi kienet l-akbar rigal ta' Alla għalina. L-esperjenza ta' tbatija li jgħixna u li qed ngħixu flimkien mhux biss kisritna jew beditna minn xulxin, imma aktar għaqditna u saħħitna fl-imħabba ta' bejnietna bħala familja. Bħal Sendi jien ukoll ġieli jgħidlu, mulej għaliex jien, għaliex Marti, għaliex il-familja tagħna. U nistqar, mhux dejjem sibt it-tweġiba li xtaqt. Imma bil-mod il-mulej tagħni grazzja li nibda nifhem, din kienet propju l-missjoni tiegħi. Li nkun qrib Marti u nerfa' magħha is-salib. Illum tallimt li meta tbatija tgħixha b'imħabba ma tibqax tbatija, imma ssir ferħ. Jien żgur li f'din il-mixja kienet kbira għajnuna kbira il-kelma t'Alla li jien u Sendi konna niċċelebraw, nimmeditaw fil-laqgħa tal-Leksja Divina. Għalhekk jiġu momenti li fihom inħossni senator. Il-mulej b'xi mod dejjem jerġa' jagħtini l-qawwa biex inkompli l-mixja tas-salib flimkien ma' Marti. Jien konvint li Alla magħna, jħobbna u mhux se jħallina weħidna. Għalhekk inħarsu l-qudiem b'fiduċja kbira f'Alla, lesti li nilqgħu kollox bil-ferħ minn idejh, mhux bil-ħila tagħna imma bil-grazzja tiegħu. Santità, berikna u itlob għalina.
Aziz Santità, biex tivvjaġġa minn tarf sa ieħor fiċ-ċokon ta' din il-gżira ma tridx wisħin. Iżda żgur li għawdex joffri mkejjen mill-isbaħ fejn wieħed mhux biss jistrieħ imma wkoll jista' jsib ken meta jkun għaddej minn mumenti diffiċli. Dan li kont qed infittex xi snin ilu bħadd wara nofsinhar meta ħriġt bil-karozza bla ebda destinazzjoni f'moħħi. Kif kont għaddejja minn quddiem is-santwarju ta' Pinu, rajt il-bib miftuħ u ħassejt xi ħaġa fiha tgħidli biex nidħol. Kienet il-vuċi tal-om qed issejjaħli kif kważi 140 sena ilu għamlet ma' Carmine Grima. Minn dakinhar dan is-santwarju baqa' id-destinazzjoni ewlenija tiegħi. Ejja hija sejħa għax fiħdan Marija issib il-paċi li qed tfittex u fiħdana issib it-teżor li jimlik bil-ferħ, Ġesu. Minn dan il-post għażiż, Marija tissokta issejjaħ u tagħti tant tama lill-eluf ta' pellegrini li jiġu jżuruha. Żgħażagħ, anzjani, familji reliġjużi, hawn kulħadd iħossu mill-quh u tant persuni jiġu jpoġġu id-dbattijiet tagħhom u l-ferħ tagħhom fi ġlejn l-om. Hija wkoll id-dar fejn wieħed ifittex iskiet, bogħod mill-istorbju id-distrazzjonijiet. Saħansitra anke fis-sigħat bikrin tal-lejl hawnhekk tilmaħ persuni fosthom żgħażagħ li jiġu fis-skiet ta' ċintier tas-santwarju biex jidħlu f'konverzazzjoni mal-om. Kemm familji tagħna jiġu jitolbu it-talba tar-Rużarju quddiem il-mużajċi tal-Misteri tar-Rużarju. It-talba li fil-messaġġ li inti battilna dakinhar tat-tberik tagħhom iddiskrivejta bħala il-ġmiel tat-talba kontemplattiva, sempliċi u aċċessibbli għal kulħadd. U għalhekk, Aziz Santità, f'din iż-żjara tiegħek fil-Gżejjer tagħna, żjara li timlina b'tant ferħ, ma stajna nilqewk fl-ebda post ieħor li f'Għawdex li f'dan is-santwarju tant għażiż għalina. Hekk din għalik ukoll tkun żjara li tagħtik serħan u paċi. It-talb għalik ma jonqos qatt biex il-Madonna ta' Pinu tkompli takkumpanjak u tħarsek fil-missjoni tiegħek. Grazzi. Aziz Papa Franġisku, iż-żjara tiegħek f'Għawdex f'dik li aħna nħobbu nsejħu il-gżira ta' Tlitoljiet, f'riġlejn dan is-santwarju Marjan tant maħbub mill-poplu tagħna, fejn inqimu l-aktar ikona reliġjuża għażiża għan-nazzjon tagħna, qed isseħħ fi żmien tas-sew providenzjali. Bħal missier li għandu għożża qawwija għal uliedu, int ġejt fostna biex twettaqna fil-fidi, dik il-fidi li l-Apostlu missierna Pawlu ġabilna meta l-ġifen li kien fuqu iġġarraf fuq xtutna. Hija fidi din moddija lilna mill-ġenituri tagħna, mill-katekisti, mill-komunitajiet parrokjali u mix-xhieda ta' tant missjonarji illi missirijietna żammew tixel bħal mużbieħ mal-medda tas-sekli. Imma hija wkoll fidi imġarba mill-provi ta' żmien u mill-imwieġ qalila li mhux biss jaħbtu mal-kosta tal-Gżejjer tagħna, imma wkoll mal-kultura li aħna magħtsin fiha. F'nazzjon b'wirt Kattoliku imma li llum it-tessut soċjali tiegħu u minn żewġ minn tant realtajiet differenti, din fidi li sabet ruħha wkoll titlieb bejn id-drawwiet reliġjużi li writna u l-awtentiċità tad-dixxipolat Nisrani. Il-Knisja f'pajjiżna llum aktar minn qatt qabel qed tiġi msejħa tkun profetika, toffri alternattiva għall-indifferenza ta' ħafna, akkumpanjament fejn hemm il-qlub midruba, tweġiba quddiem il-mistoqsijiet dwar il-ħajja u l-mewt, ilma
li jaqtalax għan nixfa fil-qlub ta' bosta. Santità, ħafna huma dawk fostna li llum qed jistaqsu kif dan it-teżor f'dat għandna f'ġarrar tal-fuħħar nistgħu nuruh lid-dinja fil-ġmiel kollu tiegħu. Mhux darba u tnejn, insibu ruħna sfiduċjati mill-bruda, mit-telqa, mill-firdiet żgħar ta' bejnietna u tant aktar li xekkel l-ispirtu milli jkompli jwettaq l-opra tiegħu. Kontra dan imma l-istess spirtu qed ikompli anqal fostna u fi żmienna wkoll inizjattivi ġodda ta' formazzjoni, ta' fraternità, ta' karità, mibnija fuq il-kelma u madwar l-Ewkaristija li huma ta' bilħaq stimolu ġdid biex ngħixu il-ferħ tal-Vanġelu. Grazzi għat-tagħlim prezzjuż tiegħek inħossuna aktar minn qatt qabel imsejħa biex inkunu dixxiepli missjonarji. Aziz Missier, Papa Franġisku, isem għawdex tagħna etimoloġikament huwa marbut mal-ferħ u qalbna llum hija mimlija ferħ għall-preżenza tiegħek fostna. Nixtiequ nesprimu l-gratitudni tagħna lejk li bħal predeċessur tiegħek San Giovanni Paolo Ttini għażilt li tiġi fostna biex tkompli twettaqna f'din il-fidi ta' Kristu xoxt. Minn qalbna inweduk talbna biex il-missjoni tiegħek tkompli ddawwal il-mixja tal-poplu qaddis u fidil ta' Alla. Kliem l-Evanġelju skont San Ġwan. F'dik is-sija kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Klejofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejja, qal lill-ommu, Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu, hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Presso la croce di Gesù ci sono Maria e Giovanni, la madre che ha dato alla luce il figlio di Dio e adorata per la sua morte, mentre le tenebre avvolgono il mondo. Il discepolo amato che aveva lasciato tutto per seguirlo, ora è fermo ai piedi del Maestro crocifisso. Tutto sembra perduto, tutto sembra finito per sempre. E mentre prende su di sé le piaghe dell'umanità, Gesù prega, Dio mio, perché mi hai abbandonato? Questa è anche la nostra preghiera nei momenti della vita segnati dalla sofferenza. È la preghiera che ogni giorno sale a Dio dal vostro cuore, Sandy e Domenico. Grazie per la perseveranza del vostro amore.
Grazie per la vostra testimonianza di fede. Eppure l'ora di Gesù, che nel Vangelo di Giovanni è l'ora della morte sulla croce, non rappresenta la conclusione della storia, ma segna l'inizio di una vita nuova. Presso la croce, infatti, contempliamo l'amore misericordioso di Cristo, che spalanca le braccia verso di noi e, attraverso la sua morte, ci apre alla gioia della vita eterna. Dall'ora dalla fine si dischiude una vita che comincia. Da quell'ora della morte inizia un'altra ora piena di vita. È il tempo della Chiesa che nasce. Da quella cellula originaria il Signore radunerà un popolo che continuerà a attraversare le strade impervie della storia, portando nel cuore la consolazione dello Spirito con la quale asciugare le lacrime dell'umanità. Fratelli e sorelle, da questo santuario di Tapinu possiamo meditare insieme sul nuovo inizio che sgorga dall'ora di Gesù. Anche in questo luogo, prima dello splendido edificio che vediamo oggi, c'era solo una piccola cappella in stato di abbandono. Ne era stata disposta la demolizione, sembrava la fine, ma una serie di eventi cambiarono il corso delle cose, come se il Signore volesse dire a questa popolazione: nessuno ti chiamerà più abbandonata, nella tua terra sarà più detta devastata, ma sarai chiamata mia gioia e la tua terra sposata. Quella chiesetta è diventata il santuario nazionale, meta dei pellegrini sorgente di vita nuova. Ce lo hai ricordato tu, Jennifer. Qui molti affidano alla Madonna le loro sofferenze e le loro gioie e tutti si sentono accolti. Qui venne pellegrino anche San Giovanni Paolo II, del quale oggi ricorre l'anniversario della morte. Un posto che sembrava perduto, ora rigenera fede e speranza nel popolo di Dio. Alla luce di questo proviamo a cogliere anche per noi l'invito dell'ora di Gesù, quell'ora della salvezza. Ci dice che per rinnovare la nostra fede e la missione della comunità siamo chiamati a ritornare a quell'inizio, alla Chiesa nascente che vediamo presso la croce in Maria e Giovanni. Ma che cosa significa ritornare a quell'inizio? Che cosa significa tornare all'origine? Scoprire l'essenziale della fede. Tornare alla Chiesa delle origini non significa guardare all'indietro per copiare il modello ecclesiale della prima comunità cristiana. Non possiamo saltare la storia come se il Signore non avesse parlato e operato grandi cose anche nella vita della Chiesa dei secoli successivi. Non significa nemmeno essere troppo idealisti, immaginando che in quella comunità non ci fossero difficoltà. Al contrario, leggiamo che i discepoli discutono e arrivano persino a litigare tra loro e che non sempre comprendono l'insegnamento del Signore. Piuttosto, tornare agli origini significa recuperare lo spirito della prima comunità cristiana, cioè ritornare al cuore e riscoprire il centro della fede, cioè la relazione con Gesù e l'annunzio del suo Evangelo al mondo intero. E questo è l'essenziale. Questa è la gioia della Chiesa, evangelizzare. Vediamo infatti che dopo l'ora della morte di Gesù, i primi discepoli come Maria Maddalena e Giovanni, avendo visto la tomba vuota, senza perdere tempo con il cuore trepidante, corrono per andare ad annunciare la buona notizia della resurrezione. Il pianto di dolore presso la croce si trasforma nella gioia dell'annunzio. E penso anche agli apostoli di cui è scritto: ogni giorno nel Tempio e nelle case non cessavano di insegnare e di annunciare che Gesù è il Cristo. La principale preoccupazione dei discepoli di Gesù non era il prestigio della comunità e dei suoi ministri,
non era l'influenza sociale, non era la ricercatezza del culto, no. L'inquietudine che li muoveva era l'annuncio e la testimonianza di Cristo, perché la gioia della Chiesa è evangelizzare. Fratelli e sorelle, la Chiesa maltese vanta una storia preziosa da cui attingere tante ricchezze spirituali e pastorali. Tuttavia, la vita della Chiesa, ricordiamocelo sempre, non è mai solo una storia passata da ricordare, ma un grande futuro da costruire, docili ai progetti di Dio. Non può bastarci una fede fatta di usanze tramandate, di solenni celebrazioni, belle occasioni popolari, momenti forti ed emozionanti. Abbiamo bisogno di una fede che si fonda e si rinnova nell'incontro personale con Cristo, nell'ascolto quotidiano della Sua parola, nella partecipazione attiva della vita della Chiesa, nell'anima della pietà popolare. La crisi della fede, l'apatia della pratica credente, soprattutto nel dopo pandemia, e l'indifferenza di tanti giovani rispetto alla presenza di Dio non sono questioni che dobbiamo addolcire, pensando che tutto sommato un certo spirito religioso resista ancora. No. A volte infatti l'impalcatura può essere religiosa, ma dietro a quel vestito la fede invecchia. L'elegante guardaroba degli abiti religiosi infatti non sempre corrisponde a una fede vivace animata dal dinamismo dell'evangelizzazione. Occorre vigilare perché le pratiche religiose non si riducano alla ripetizione di un repertorio del passato, ma esprimano una fede viva, aperta, che diffonda la gioia del Vangelo, che sia capace di diffondere la gioia del Vangelo, perché la gioia della Chiesa è evangelizzare. So che avete iniziato attraverso il Sinodo un processo di rinnovamento. Vi ringrazio per questo cammino. Fratelli e sorelle, questa è l'ora in cui tornare a quell'inizio, sotto la croce, guardando la prima comunità cristiana, per essere una Chiesa a cui stanno a cuore l'amicizia con Gesù e l'annunzio del suo Vangelo, non la ricerca di spazi e attenzioni. Una Chiesa che ha al centro la testimonianza e non qualche usanza religiosa. Una Chiesa che desidera andare incontro a tutti con la lampada accesa del Vangelo e non essere un circolo chiuso. Non abbiate paura di intraprendere, come già fate, percorsi nuovi, magari anche rischiosi, di evangelizzazione e di annunzio che toccano la vita, perché la gioia della Chiesa è evangelizzare. Guardiamo ancora alle origini, a Maria e Giovanni sotto la croce. Alle sorgenti della Chiesa c'è il loro reciproco gesto di affidamento. Il Signore infatti affida ciascuno alle cure dell'altro. Giovanni a Maria, Maria a Giovanni, così che da quell'ora il discepolo la colse con sé. Ritornare all'inizio significa anche sviluppare l'arte dell'accoglienza. Tra le ultime parole di Gesù dalla croce, quelle rivolte alla madre e a Giovanni esortano a fare dell'accoglienza lo stile perenne del discepolato. Non si trattò infatti di un semplice gesto di pietà, per cui Gesù affidò la mamma a Giovanni perché non rimanesse da sola dopo la sua morte, ma si tratta di un'indicazione concreta su come vivere il comandamento sommo, quello dell'amore. Il culto a Dio passa per la vicinanza al fratello. E quanto è importante nella Chiesa l'amore tra i fratelli e l'accoglienza del prossimo. Il Signore ce lo ricorda nell'ora della croce, nella reciproca accoglienza di Maria e Giovanni, esortando la comunità cristiana di ogni tempo a non smarrire questa priorità. Ecco tuo figlio, ecco tua madre. È come dire: siete salvati dallo stesso sangue, siete un'unica famiglia, dunque accoglietevi a vicenda, amatevi gli uni gli altri, curate le ferite gli uni degli altri, senza sospetti, senza divisione, dicerie e chiacchiere e diffidenza. Fratelli e sorelle, fate sinodo, cioè camminare insieme,
perché Dio è presente dove regna l'amore. Carissimi, l'accoglienza reciproca, non per pura formalità, ma in nome di Cristo, è una sfida permanente. Lo è anzitutto per le nostre relazioni ecclesiali, perché la nostra missione porta frutto se lavoriamo nell'amicizia e nella comunione fraterna. Siete due belle comunità. Malta, Gozo e Malta. Non so qual è la più importante o qual è la prima. Per questo lo dicevo. Proprio come due erano Maria e Giovanni. Le parole di Gesù sulla croce siano allora la vostra stella polare per accogliervi a vicenda, creare familiarità, lavorare in comunione e sempre andando avanti nell'evangelizzazione, perché la gioia della Chiesa è evangelizzare. Ma l'accoglienza è anche la cartina di tornasole per verificare quanto effettivamente la Chiesa è permeata dallo spirito del Vangelo. Maria e Giovanni si accolgono non nel caldo rifugio del cenacolo, ma presso la croce, in quel luogo oscuro in cui si veniva condannati e crocifissi come malfattori. E anche noi non possiamo accoglierci solo tra di noi all'ombra delle nostre belle chiese, mentre fuori tanti fratelli e sorelle soffrono e sono crocifissi dal dolore, dalla miseria, dalla povertà, dalla violenza. Vi trovate in una posizione geografica cruciale che si affaccia sul Mediterraneo come polo di attrazione e approdo di salvezza per tante persone sballottate dalle tempeste della vita che per motivi diversi arrivano sulle vostre sponde. Nel volto di questi poveri è Cristo stesso che si presenta a voi. Questa è stata l'esperienza dell'Apostolo Paolo che dopo un terribile naufragio fu calorosamente accolto dai vostri antenati. Gli atti degli Apostoli affermano: gli abitanti ci accolsero tutti attorno a un fuoco che avevano acceso perché era sopraggiunta la pioggia e faceva freddo. Ecco il Vangelo che siamo chiamati a vivere, accogliere, essere esperti in umanità, accendere fuochi di tenerezza quando il freddo della vita incombe su coloro che soffrono. E anche in questo caso, da un'esperienza drammatica nacque qualche cosa di importante, perché Paolo annunciò e diffuse il Vangelo e in seguito tanti annunciatori, predicatori, sacerdoti e missionari seguirono le sue orme, spinti dallo Spirito Santo per evangelizzare, per portare avanti la gioia della Chiesa che è evangelizzare. Vorrei dire un grazie speciale a loro, a questi evangelizzatori, ai numerosi missionari maltesi che diffondono nel mondo intero la gioia del Vangelo, a tanti sacerdoti, alle religiose e ai religiosi e a tutti voi. Come ha detto il vostro vescovo, Monsignor Teuma, siete un'isola piccola, ma del cuore grande. Siete un tesoro nella Chiesa e per la Chiesa. Per custodirlo bisogna lo dico un'altra volta. Siete un tesoro nella Chiesa e per la Chiesa. Per custodirlo bisogna tornare all'essenza del cristianesimo, all'amore di Dio, motore della nostra gioia, che ci fa uscire e percorrere le strade del mondo, e all'accoglienza del prossimo, che è la nostra testimonianza più semplice e bella del mondo, e così andare avanti percorrendo le strade del mondo, perché la gioia della Chiesa è evangelizzare. Il Signore vi accompagna su questa via e la Vergine Santa vi guidi. Lei che chiese di pregare 3 Ave Maria per ricordarci del suo cuore materno, riaccenda in noi, suoi figli, il fuoco della missione
e il desiderio di prendersi cura gli uni dagli altri. La Madonna vi custodisca e vi accompagni nell'evangelizzazione. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, possiamo dire misierna. Signore sia con voi. Sia benedetto il nome del Signore. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.
jista' jinċaqlaq minn postu u jieħdu ftit paċenzja issa biex noħorġu. Għalissa l-Papa issa jinsab lura, sejjer lura lejn l-gżira ta' Malta. Importanti li ħadd ma jqum minn postu żommu l-post tagħkom ħalli jista' jkun ħadd ma jweċċa. Importanti nżommu il-post tagħna fejn konna ħalli ħadd ma jweċċa. Nitolbukom, joġobkom. Hawnhekk mhux suppost joħorġu. Sorry. Il-kol jistajtina aktar mużika sakemm il-Papa jħalli lill-gżira tagħna, il-gżira tat-Tletolijiet. Kemm tagħna messaġġ tant qawwi u ta' min jerġa' jaqrah u jqru. Nerġgħu nitolbukom biex kulħadd iżomm il-post tiegħu ħalli issa noħorġu bil-mod li ġdid ħalli ħadd ma jweġġa'. Jogħġobkom. Come out upon the waters, the great unknown, the feet may fail. There I find you in the mystery, the ocean's deep, my faith will stay.
Than the sea, stronger than a water bravery, richer than our history, bigger than our dreams could ever be. There's a love the whole world knows. It's a love that's kind to all. You are welcome here. Let your love rain down into our hearts again. You are welcome here, but we lay it down. Let this land be yours again. Generosity and kindness that will welcome those in need. Oh, a people of integrity, stand for life and human dignity. Oh, there's a love the whole world knows. It's a love that's kind to all. Land. Hallelujah, we sing. Hallelujah, on Christ the rock we stand.